il-fatt li qed nitkellem dwar l-affarijiet tiegħi hija xi ħaġa kbira ħafna. Naħseb dik kienet waħda mill-ar drabi li nfqajt. Jekk kont ħażin, sirt 20 darba iktar. Ġililkom fil-pubbliku l-tensalienti popolari. Inkun nixtieq ġili. Vera arrestaw! Kellu kilo kok, mela, għastanne. Illum il-ġurnata nisma' ħafna iktar mużika Taljana fil-karozza. Jew John Malija jew mużika Taljana. Illa allura. Qed infaħrek ħafna. Le, kompli, fil-fatt mhux qed l-lum għal-podcast miegħi għandi il-Ron Briffa, daqt nibdew qabel ma nibda ma nistax ma nirringrazzjax il-kumpaniji li jgħinu lili u jgħinu lil sħabi sabiex nkunu nistgħu nagħmlu dawn il-proġetti tant tal-qalbna li nħobbu aħna nagħmlu għalikom. Allura nirringrazzja lil Alberta, il-Business Labs, il-Garmin, ESS, Pat Artisanal, grazzi il-Browns, il-Maple, Melita, grazzi il-Defender, Wellbees.mt. Guys, onestament, dawn huma l-azzjendi li mingħajrhom xejn ma jista' jseħħ. Għaldaqstant, jekk intom tappoġġjaw dan il-proġett inħeġġiġkom minn qalbi sabiex tagħmlu użu mill-prodotti u mis-servizzi ta' dawn il-kumpaniji. Fakkarkom il-każin li issa tisir f'kollaborazzjoni ma' Times, morru fiċċu l-paġna tal-YouTube tal-każin, għatu like, għatu subscribe għax nwedukom li kull xahar ħanamlu l-almu tagħna biex nagħtukom l-iżjed dibattiti importanti, pertinenti u eċitanti f'Malta bħalissa. Ringrazzja l-Patreons tagħna, intom ħbib tagħna, intom il-ko-awturi ta' din l-istorja li qed nikdbu flimkien. Patreon.com/John Malija. Jekk tixtiequ tkunu parti minn dan il-proġett tagħna. Ara ħnibdew issa jien u Ron Briffa. Ron, all right you. All right, John. John Ron taqbel. John Ron għanna l-bon. Gary. Gary, waqfinna il-Peter. Kif inti? Tajjeb. Grazzi tal-istedina. Le, huwa pjaċir tiegħi speċjalna nafu li xurxin. Għandi ħafna memorji tiegħek, partikolarment meta kontu l-Mistra Village. Kont dak il-grupp inti, oħti, id-Deri, kelkom il-Peppi li kien isu dan il-patriarka li kien isu għatitikom id-direzzjoni għal dil-ħafna enerġija artistika li kienet ċaġa li konna osserva minn barra u kienet ċaġa aspirazzjonali ħafna, kont tkollaboraw ħafna fl-imkien, kien sabiħa. Kien hemm atmosfera sabiħa, nimmissja ħafna dak iż-żmien. U nimmissja għal-fatt li kont tlift l-aħħar show li kienu għamlu l-Mistra qabel għalqet, qabel il-kompless. Kien kon domt inti? Jiena kon naħseb domt 4 snin ma tantx domt wiz, però kienu 4 snin Alla jbirrikom. Għax jiena kon naħdem f'lukanda oħra tal-Korintja, San George. Għax dak l-animation teams ma kienu konnessi. Eżatt, l-istess team ma inferxin mill-Mistra minn San George. Ma naħseb bdew il-Mistra. Le, il-Mistra kienu jisiru l-spettakli iżbieħ. U anka jisu il-nukleu hemmhekk kienu mbagħad niftakarkom infrixtu u mbagħad kien hemm dak hawn il-matli u x'kien jisma' matli kien jisma' kontu tgħidulu insomma. Matli. Għax imbagħad oħti kienet għamlet żmien kienet head animator tal-San George naħseb. Naħseb, probabilment. Insomma, konnu għossu tara l-oħtok li tagħmel performances, kienet kitbed dik il-play li kont fi għanti. 15. Kont psikopatiku isni. Kont raġel ta' xi 60 sena. Ek fond memories il-Mistra? Ħafna. Isma, ħanibda naqra mill-infanzja tiegħek biex bejt naqra minn nofs, għax bdejta li inti kont tifel mistħi. Għadni? U għadek mistħi. Ma forsi ma d-nix daqs kem kont, imma kont ħafna. Ma nibdew speċa nistaqsu speċa meta tajt tifel mistħi. Xiġifieri, kif kienet tippreżenta ruħha il-mistħija? Naħseb sal-punt li nistaqsi xi ħaġa fil-klassi, għax nibda nħossi kulħadd qed iħares lejja u allura nsir aħmar nar. Darba kelli t-teacher tiegħi tal-year 3 u kienet qalt li tista' taqra li biċċa biex nara nagħmlek wieħed mislat immaġi u qrajt xi sentenza u naħseb illi sirt ilma sakemm qrajt sentenza waħda. Mbagħad konsert il-slat immago. Għażlitni ma nafx kif. Għamlet kuraġġ, imma kont inbagħti ħafna minħabba li ma kontx nitkellem nies fil-klassi.
kont nisti allura fejn jidħol pereżempju spettakli, koncerts, ma kienx ukoll xi partijiet għax kienu jaħsbu li tipo da qas jitkellem fil-klassi. Għalfejn ma kont taħseb daqshekk misti? Naħseb di natura. Jiena vera noqgħod lura. Ma kont tħossok intimidat x'kienet? Naħseb nuqqas ta' konfidenza fiha nnifsi. Li mbagħad eventwalment it-teatru rnexxielu jkissirili. Jgħati frustrak imma li kont. Aħna ntqajna biex nippreparaw għal dal-podcast u ftakar f'sitwazzjoni vera partikolari. Jiena kont nikteb ħafna noti żgħar u noqgħod nagħmilhom fid-diarju tipo li kelli. Anything kont nikteb, kollox li kien jiġi karti żgħar. U darba kont fil-lezzjoni tal-PSD u ħriġ da djarju għax kien hemm xi raġuni li kelli nħarġ id-djarju u konna ċirku u qali da djarju u waqgħu li n-noti kollha. U ġid da teacher u qabad il-noti u bada jaqra waħda imma vuċi għolja. U mill-mistija li stħajt, tipo vera jekk kont ħażin, sirt 20 darba iktar. Imma l-istess persuna darba kont qed nippreżenta konferenza ta' xi kienu jagħmlu xi tnedija u kien hemmhekk fuq xi panel. U kont rajtu hemm u tipo għall-inqas I came a long way minn dakinhar, tipo nista' nippreżenta u għandi iktar konfidenza minn dakinhar. U kemm kellek żmien ġifieri? Kont form 2-3. Da meta ġrat. Ġifieri mhux fil-primarja biss. Le. Anka fis-sekondarja. Li darba kienet sitwazzjoni fis-sekondarja. U x'kont tikteb imma fuq dan noti? Anything. Ġieli xi nofs poeżija, mhux qed ngħid kont nikteb ħajku, imma kont taqbiliet kont niktibhom pereżempju. Anything li kellek vena kreattiva. Ma ġarrejtix mi jisallum. Imma hekk anke kwotazzjonijiet li kont insib jew li kont naħseb li jagħmlu sens kont niktibhom. Allura meta daqrom. Għadek tagħmel dak tip ta' Le, però ktibt mhux ġbart għandi ġabra ta' kodba li ġew pubblikata, ġabra ta' stejjer li ġew pubblikati fi ktieb. Huwa stejjer li ġraw backstage fit-teatru hija pubblikazzjoni ta' Kite Group. Ma nafx fadal xkodba. U ma stejjer li vera ġraw. Li tawhom li l-atturi li ġraw wara l-kwinti. Ma konx naf li inti awtur. Ma minix awtur. Ma tħossok x'awtur? Minix awtur, lek, talbuni peress li mitħla ta' dinja ta' teatru. Talbuni nagħmel ġabra ta' stejjer illi qatt ma kienu ġew pubblikati jew li qatt ma ntqalu fil-pubbliku. U għandna pubblikazzjoni li ħarret fi żmien il-Covid. Ifhem. Fi żmien il-Covid kien hemm ħafna nies li kellhom ħafna ħin biex jibdew. Xorta dob niktibha ta' ħafna affarijiet. Ma l-kitba li kiju, il-kitba tkun aħjar iktar ma ħin. Eżatt. Dik il-verità li tikteb xi ħaġa mbagħad titlaqa, ma dak tikteb xejn. Li ma innaqqas ħafna. Għandi storja waħda li hemm involut Salvu Mallija fiha. Minnu da. Dwar produzzjoni li seħħet. Jidri li għalli Montanaro ta' ili. Produzzjoni tal-MADC li saret San Anton, u jidri li nġibet xil-kostum ta' xaħat, u minn kien bil-kostum spiċċa minnar il-kostum. Missieri? Ma nafx kifini, ma niftakarix blamment, ma naf li hemm Salvu Mallija involut. Inġiri, r-rexxajt ma' Missieri? Iva, Derġini. Fliem. Il-Manuel. Jalla mux il-Boeing, ma niftakarx blamment. Le, dak il-ktib. Dak il-ktib. Xanati minn fuq il-palk. ċajt ta' wara l-kwinti. Hija produzzjoni tal-Kite Group li għandhom katina bħalhom. ċajt ta' tobba, ċajt tal-politiċi. Ija, tal-politiċi li rajtu. Nsejt minn kitbu tal-politiċi. Tal-politiċi, ma nux minn kitbu ankejn. Dak inti ta' fuq il- Dak jiena. Fuq il-faċċata. Min karikatura tiegħi. Ta' Mark Xkambri dirli. Sentendi. Kienem speċa fit-tfulija tiegħek għax mbagħad kulħadd jaf speċa mbagħad m'għaddejt mit-teatru, television, però qabel dik il-parti ta' fej speċa inti bdejt issib forsi aktar l-identità tiegħek f'relazzjoni mal-bqija tan-nies. Kien hemm x'imkien ieħor fejn kont tħossok komdu tesprimi ruħek? Le, naħseb il-kidba anka fil-ċokon taħħa kienet tkun is-servi ta' soljev jew ta' post komdu.
Ma kellekx best friend, per eżempju, li tuqgħod tgħidlu kif tħares lejn id-dinja? Le. U kieku kellek tajgli sal-lum, iċ-ċirku tiegħi ta' ġewwa huwa vera żgħir. Vera żgħir. U l-fatt li qed nitkellemaw dwar l-affarijiet tiegħi hija xi ħaġa kbira ħafna x'jiena ma nħobbx nitkellem fuq l-affarijiet. Tipo jekk qed qiegħed fuq it-televiżjon tippreżenta programm u tieqa' fehem il-biċċa. Imma x'idejqek dwarha? Tipo li l-fatt li l-affarijiet li huma personali jibqgħu personali. Ħlif sal-lum, għajmina ġejta, u għatlek illi jekk kont ngħid li nifsi jekk hemm podcast li jekk jistudin immur fuqu, huwa ta' John Mallija. Għalfej? Lex, jina nisma' ħafna mill-podcast ta'kom u joġobni l-element leġġer illi min jiġew jitkellem b'ħafna komdita, għax tagħmilha komda inti. Qed infaħrek ħafna. Le, kompli, fil-fatt mhux qed nitkellem. Ħallilek l-ispazju kollu li hemm bżonn. Le ma sakemm studenti stidnuni xi kliet oħra, imma ħassib li ma ngħidx kollox ħalli ngħid il-komplementaw. Tajjeb, ġifieri jalla, isma' ma titx xibirra Vera għandna vera. Bil-każ nitlobkom. Vera? Ija miktar tard, nibdew l-inqas nibdew. U issa tfaħħu fil-meda x'inhux kollu aptiti bdejxu ma. Sakemm nixrob l-ilma l-inqas. Grazzi. Meta kollox jimxi ħarir, affarijiet sbieħ iseħħu. Ordna l-flexi bundle tiegħek issa. Mela, ġifieri qed li essenzjalment il-bieb ma kellekx. U għatajli u koll li anka ċirku tijak mux ma kellekx bieb, ma kellekx best friends li tista tajlu isma Madonna vera xtaqt najd il-ħagġa, ma mattiex għax ma kellekx. Zgur mux sa dak il-level, zgur. U allora daw il-sibiet kien jibqaw f'moħħok, jew kont tiktibhom? Kont niktibhom. Il-ġenituri kont tgħidilhom xi ħaġa? Le, ma tantx. Ma kontx niftaħ qalbi mal-ġenituri. Mux għax kien hemm xi ħaġa ħażina, imma ma kontx nosni komdu. Imma ħbieb ftit li xejn ċirku tiegħi żgħir ħafna, però kelli żewġ ħbieb tiegħi illi konna noqogħdu nitkellmu fuq l-affarijiet komuni tagħna, fuq l-isport, fuq jiena fan kbir tal-Milan, allura kont insib xi ħaġa komuni. Għadek? Għadni, naħseb iktar sirt aggressiv. Ibba mill-li nistareta mis-serja Taljana ma tantx għada l-apiċi tal-futbol. Etta tratta players bħal Modric li għamlu l-aqwa tagħhom f'kampjonati oħra. Bajn niftakar serja tal-Italja kienet Naqbel. Niftakar żmien il-Milan kienu jerpu kollox, pereżempju fi żmien Berlusconi. Għadek fit-tama. Le, jiena ma kontx inħobbhom xejn il-Milan, kont Juventin. Ma mbagħad eventwalment, ma nafx, li mbagħad tal-basketball ma kont Juventin aħra xejn, ġifieri kont fejn kbir ta' partikolarment Baġġo. Baġġo għamel periodu mal-Milan ukoll. Dak qabel kien mal-Fiorentina kien qabel. Mal-Brescia. Mal-Brescia. U mbagħad qisu ħadlu postu Del Piero, qisu f'dik l-istess kariga tiegħu, u kien hemm dik l-epoka ta' Ravanelli u dak hawn Delivios. Delivio. Ma lura fuqek. Grazzi. Ma lura fuqek. Ġifieri kif kont issa kessib għax inti jekk kollok ħsibijiet f'moħħok, ma tistax tgħidhom. Biex fejn kienu jmorru fuq il-karta. Ma kontx nikteb xi volumi ta' kodba, imma naħseb dik kienet parti mill-mod ta' kif nesprimi ruħi. Però kien mument ta' tranzizzjoni wkoll, għaliex kien mument fejn bdejt immisma' teatru. Form 4, Form 5, ma nafx kemm ikollok 14-il sena. Dak kien dal-perjodu. U allura bdejt insib dal-ispazji fej bdew jiġu opportunitajiet żgħar. U allura il-konfidenza bdiet tikber, il-qoxra bdiet bil-mod titkisser. Imma ovvjament inti qed tiddeskrivi lilek innifsek bħala persuna mistħija. Kif għamilt id-deċiżjoni mela ħammur nidher qudiem sala nies?
Ma milġi deċiżjoni. Jiena kurjuż ħafna, nħobb insegwi ħafna affarijiet, u meta nara kont ġili mmur teatru, per eżempju, kont inħossni fil-post fej vera nkun komdu, ġo teatru, ġo l-platea. Bil-purtina tiċċalet tini sensazzjoni kbira, ġviri, u kont najt, sabiħa ħafna tipo, di xaġa sabiħa. Allura, automatikament kont jek naf li per eżempju audition jew se jkun hemm il-kunċert tal-iskola, kont niprova nara kif għall-inqas immur nkunx soldat, whatever. Ma bdejt inġib partijiet aħjar. Kienet tisfurzak tagħmel kuraġġ. Eżatt, l-interess, kien hemm interess kbir għalija. U x'kienet l-ewwel ħaġa li għamilt? L-ewwel ħaġa kbira u l-ewwel parti li għamilt kienet ta' das-sultan. Ta' slat ta' għet mislat il-maġi. Ta' speaking part. Speaking part. Imma mbagħad. Le, ma meta hekk l-ewwel darba li għad. Alright, naħseb naf nirrex, għastja. Darba kelli, f'dal-periodu kien 4-5 ma naftakarx eżatt, kien hemm dal-karattru li kien qed mhux meta kienet aħna kellna l-Ċarl Saliba l-iskola tagħna, kien assistant head. Ċarl Saliba. Tar-radju. Żomm, le, da xwienet minn għafjena li qed niftakar fih jien. Ċarl Saliba kien jagħmel? Ċarl Saliba ta' ma' John De Manuele. Ok, alright. Kien l-assistant head tagħna. U kien hemm dal-karattru li kien qisu jimitaħ. U jiena konta minn del-parti u imitajtu bħad, mux imitajtu, kien jagħmel reklami ta' xi sodot li jingħalqu u konta milta fis-sala tal-iskola u kien hemm reazzjoni vera kbira mit-tfal. Allura qisni sirt popolari ma' tfal, ma' l-istudenti. U allura bil-mod hemmhekk bdejt nrabbi ftit iktar konfidenza. Oġbitek il-fatt li f'daqqa waħda isir popolari? Mhux għal-popolari. Minkejja li jiena ngħid sallum illi ma tagħmilx bija popolarità, min tiġi parti mill-pakket ta' dak li tagħmel, imma f'dak il-perjodu naħseb kienet importanti. Enitni. Għax bidla kbira. Eżatt. Kien hemm momenti fej ħassilt kellek bżonna l-popolarità? Le. Le, assolutament xejn. Allora x'baqa' jiġbdek lejn il-palk? Il-fatt li huwa spazju fej vera kont inħossni u għadni nħossni li nista' nesprimi ruħi. Li nista' nagħmel xi ħaġa, issa sejħa artistika bħal għandek sejħa biex nkun reliġjuż. Isni sejħa li naf li qed nagħmel xi ħaġa u b'dak li qed nagħmel min qed isegwi qed jieħu gost. Qed tinbidlu l-burdata. Jiġifieri l-iktar ħaġa li kienet toġboki illi jista' jkollok influenza fuq kif in-nies qed iħossuhom. Yes. Ġieli kellek esperjenza ta' nies li ġgħidulek isma' mnalla kontent. U nħu gost ħafna u napprezza ħafna l dawk li ikun hemm min jgħidlek ikun hemm il-waħdiet li jgħaddu xi kummenti li l-affarijiet forsi mhux li hija normali, però dawk li jiġu jgħidu nisma' għamiltu li differenza. Per eżempju, darba skoprejt illi jiena jafu bija n-nies, ċempilli wieħed għal isma' jien għandi t-tifla tiegħi b'diżabilità se tagħmel operazzjoni tista' tiġi tgħidilha hello kemm tagħmilha kuraġġ. U mortu u jisni bnejt rapport mbagħad għax ġelita tħossa tajba l-operazzjoni li kienet irnexxiet u meta nara sal-lum jisnu nafu l-xulxin. U naf li dik ġrat għal fatt li ratni nagħmel xi ħaġa. Ġili tkun fil-pubbliku u tinsa li inti popolari? Inkun nixtieq ġili li ninsa. Inkun nixtieq illi ma jafni ħadd. Jien għandi tendenzi nkun ftit lawd kultant. Għandi tendenzi li ninsa li jena n-nis jafuni. U kultant imnalla tkun Kajli per eżempju li tajli isma. Inti kulħadd jaf minn inta. Vera popolari. Ma tiġrilek illi issa tnuħu gost biex tinsa illi inti wkoll għandek din il-parti tal-personalità. Sfortunatament naħseb dal-aħħar sirt kontinwament konxju illi I'm judged fuq dak li qed jaraw. Tipo jekk vera hemm ta' qudiemi, pereżempju jiena l-ħorn tal-karozza ma tantx indoqqu. Sewa. Naħseb laqas naf kif jinstema. U jekk ta' qudiemi abbiżhom li u għandi ftit indoq il-ħorn, inżomm lura x'ngħid daħajjajt kemmu kiesaħ. Ta' television bħal speċi. U allura naħseb konxju.
konxu u ġifieri trażżan kif M'għandix nrażżan ħafna ta' xina di natura ma tantx tantx inti confrontation. Assolutament le. Ma nikkonfrontax. Imma ġieli, għat li għandek 3 credits fis-sena, kif taħdem? 3 credits. Uħlejt waħda l-bira ħaklek. L-ar credit li għad ħlejt l-imkien. Relatata ma l-bira, biex nkun onest. Sewa. Għalix, meta namlu xaħġajin, vera ntija il-200% niprofa l-nas. Il-biraħ prezentajt program li xandar fuq TVM u kważi ftit maħnu għax vera inħossu joħod li saħti. Imma qabel kont niproduċi. Xemmu li hu daqshekk impenjattiv fuq dal-programm? Għalfejn Lex, vera nkun irrid nara illi nkun. Qed nipprova nifhem inti mill-parti tiegħek. Għalfejn tħoss li huwa daqshekk stressanti. Le, vera jimpenjani, għax inħoss li rrid nagħti performance tajba. Ġifieri tkun stressjat li li d-morru tajjeb imma qabel kont niproduċu wkoll, ġifieri kont nara li għandna running order lesta li għandna l-items li preparajnihom sew, kont nagħmel kważi kollox jien. Nara li għandna ekel għan-nies li ġejjin minn mill-lasa żeta. U dak iġib miegħu kemm sodisfazzjon u kemm stress. Tipo jekk il-pizza ma waslitx, jiġu waqt programm din il-pizza ma waslitx. U jiena qed nippreżenta l-programm u rrid ngħidilhom bħal speċi nċemplulhom. U darba kien hemm xi problema relatata ma' sound li jiena ma kellix assolutament x'naqsam magħha. U d-direttur qal isma' flaxxa nitfi u nitlaq. U jiena qisu ma fasl il-buttuna u ħlili waħda mit-3 credits ta' rabja fis-sena li jkolli dak il-ħin. U ntlift u batnajjat u rawni bħalma rari rawni. Ilvi naħseb dik kienet waħda mill-ar drabi l-infqajt. Ma nafx kif jirnexxilek tagħmilha li tkun qed tippreżenta, tkun qed tagħmel il-parti ta' speċa quddiem il-kamera fejn inti tagħmel ix-xogħol tiegħek u qed tagħmel ukoll il-produzzjoni. Diffiċli ħafna. Diffiċli. Għadek hekk? Li m'għadniex hekk għaliex imbagħad tallimt indawar li l-nifsi b'nies li huma aħjar minni biex nipprova nkun aħjar. Sintendi, Infatti mat-tim tagħna għandna l-Xombo Ħaġar illi naħseb li għamilna kwist tajjeb bih. Kien diġà kont qed naħdem miegħu fi żmien Serataron. Serataron niftakru u jiena kont ġejt Serataron. Issa ngħidlek x'għamilt li minn dalodu. Aħna għajna dalodu biex nippreparaw dal-programm, dal-podcast, u fakkartni fi bla xinxilli. U smajta ħafna drabi minn dalodu sissa. Tal-ġen. Kemm inti bravu. Vera bravu. Issa, tajjeb, l-Mistir. Tinfaħru ħafna. Le, imma Serataron kien wieħed mill-ewwel programmi li mort fuq, kont mistiden fuq u bdejt nara x'efer qed tagħmlu biex tollu l-kwalità. Kelkom Bis kalkom il-Justin u l-band tiegħu u dak il-kram. Il-kram. U kienet vera. Marjele kien hemm. U kien hemm pereżempju abbattu li producer biex il-producer jgħid li isma' issa speċa beda jgħid li kif ħajkun imqassam il-programm u kien isu miegħi il-ħin kollu biex jorjentani jiena għalfejn qiegħed ħafi u bis-sut. X'għandu x'jaqsam ħafi u bis-sut. Nota bene, il-producer ukoll naħseb kien inkarigat li jkompli jimli l-tazza bil-ġinn u ma nafx iktar bedajtini, insomma. Lija kien il-producer. Gabriel Lija. Imma bdejt ngħid isra x'effert qed jagħmlu, anke bħala equipment u hekk kien is-set u kollox kien der li kien hemm dal-impenn biex tkunu ta' ċertu kwalità, imma anke kien hemm ċertu rqaqat li bdejt ninnota. Anke pereżempju meta dik ir-rehearsjajnija qabel pereżempju. Qabel soltu meta tmur fuq it-television. Mela issa. U kienet live mal-band. Mela, u l-band actually speċa bdejt intihom id-direzzjonijiet, jekk tismagħha pereżempju hemm punti fis-silta fej irdu jifquma. Per eżempju, u ħadu l-ħin mi għajmen. U għatna l-mom issa u għek ħana kolla f'daqqa, u provajni għek xerba darbit, ġabu għatajb, għanka xuwa mużiċisti tajbin.
Insomma, u ma ġasti dejjem nħuħas naħdem jien. Ġili mort tismaħħom? Id-djun, għandhom diska tabib ta' bil-lejl, jidir li ma nafx kux ta' bil-lejl u ta' bil-lejl. Kellhom il-lonċ, issa kienet vera. Jiena nħobb ħafna il-brodu u l-brikkuni u daw il-bands li qed jagħmlu ħafna ġieħ l-mużika Maltija. Imma dik vera, u impressjonajtni kemm bdejt tajt klim ta' spiss. Nimmissjawk fil-rap. Għandek bżon il-rap jaftit. Jiena nimmissjaħ naqra rap ukoll. Nimmissjaħ naqra rap ukoll. Imma nassum li inti kellek taqta' xi affarijiet ukoll tul ħajtek le? Iva, illum il-ġurnata sirt niddeċentralizza aktar dak li nagħmel. X'jiġifieri? Qabel kont nagħmel ħafna iktar affarijiet. Illum ma nistax għal raġunijiet varji. U għax rrid illi nispeċjalizza aktar f'dak li qed nagħmel. Nirfina aktar dak li qed nagħmel. Jiena wkoll għaddejt minn dak il-proċess. Biex jiena tfal sforzaw li ngħaddi minn dak il-proċess. Anka lili? Jiena meta kelli t-tifla, meta twildet ftit qabel ma twildet it-tifla konna bdejna naħdmu fuq album jien u l-band tiegħi. Il-mara biex bittaj lissa nippreparaw għat-tifla u f'moħħi hija issa nippreparaw għat-tifla. Imma jiena għadni għaddej ġifieri b'dak l-istess mentalità tal-adolescenza fejn inti tqatta' sal-4 ta' filgħodu l-istudio, mbagħad mur id-dar torqod satejt, mur għax-xogħol, tlesti mix-xogħol terġa' tmur l-istudio u f'moħħi ma bdejx nirreġistra li issa ħad tidħol ħlejqa f'ħajti u jiena ħankun interament responsabbli għal benestri ta' din it-tifla. U mbagħad eventwalment meta twildet malajr ħafna bdejt nieħu ċertu deċiżjonijiet biex kienet diffiċli għax ovvjament lill-band illi daw investew miegħi il-ħin tagħhom kellna ngħidilhom isma' ħanifqu u ħanqofu l-proġett f'nofsu. Kien diffiċli ħafna li għax jiena rap inħobbu. U għax tajjeb? Naħseb li għandi intuizzjoni tajba li u l-palk inħobbu hekk. Il-Bon kien miegħi, il-Bon kien il-producer tiegħi mela. Għamel ħafna xogħol tajjeb mela. Għandi naqra remors illi fis-sens għatem mit-tama illi għat jasal staġun f'ħajti fejn kun nista' nerġa' mmur u nesplora dik il-parti. Aħna nistennewk bil-ħerqa. Inti ġieli provajt tirrepja? Le, naħseb jidher li meta ġejt inti provajt nirrepja biċ-ċajt. Diffiċli ħafna biex nirrepja. Imma nista' nqabel il-kliem. Naf nqabel il-kliem. Għandi feeling li ovvjament intem ċertu level ta' teknika u fiha l-biċċa tax-xogħol. Jiena dejjem kelli l-intuizzjoni għaliha u mbagħad naħseb sirt naqra iktar tekniku. Għana xbdejt nallem il-ħabs, kont nallem il-rap il-ħabs, allura inti biex tallem xi ħaġa, tifhem inti x'qed tagħmel, u qabel kont tagħmelha mill-istonku spiex, mbagħad trid tajt ma da mhux ħanajdlu miż-żaqek u rap ma naf kif. U trid ismu. U mbagħad kellna ħabib jienu l-Bon, il-Lapes, li hu iħares lej ir-rap b'mod ħafna iktar tekniku l-Lapes. Jara l-mekkanika ta' kif jaħdem strofa. U fil-fatt konna tajbin fl-imkien anka għax jiena kelli l-metodu tiegħi u kellu l-metodu tiegħu u mbagħad fl-imkien speċta konna nagħmlu konna tajbin. Tajbin. Kulħadd jiftakarkom il-min issemmu jiftakrukom. Bibta tal-podcast kif qegħdin hawnhekk nixtieq infakkarkom sabiex iżżuru l-paġa tal-Każin, tafsu like, tafsu subscribe għax inwedukom li l-Każin din is-sena se jkun l-iżjed pjattaforma ta' dibattitu f'Malta, eċċitanti, ħielsa, kritika, riċerkat. Insomma, fimtuh il-punt. Morru, għafsu, like, subscribe. Ciao. Mora naqra l-ura għal-biografija tijak. Għax naf li ma naħseb il-tattika li ħajkollu nużamijak li ftit fuqi, u ma tisma inti. Tinqassam ftit. Le, inti demokratiku, ġenerus. Ġenerus. U bad bdejt bil-park, kien hemm xi punt fejn l-osra kemm jiena popolari. Kien hemm xi punt fejn waħda ndbaħt illi Iva, il-Junior College. Il-Junior College. Eżin indbaħt, naħseb illi kien hemm momenti sbieħ, Junior College ħajja partikolari, il-social life tal-Junior College sabi ħafna, għamilt ħafna ħbib illi għadhom ħbib tiegħi żallu. Sabiħ li
inti u tkun adolescenti u tkun popolari għandha l-perkaċċi. Fuq diversi livelli. Nasu kas? Għedin kun diplomatiku ħafna, imma tkun popolari, jekk ħarġ tissif fil-għaxija, u għandi memorji tijak, paċe fil-bxarek twil, u għaddej bil-marmalja tijak warraj, bit-tim tijak. Ma per eżempju Mort Paċevil, li qabel forsi kien differenti minn kif inu l-lum, taf li ħatiltaqa ma' ħafna nis, għandek ħafna xtajt, għandek ħafna options ta' kumpaniji, f'kas kompanija tista' issib kumpaniji oħra. Kont hop parta il-kumpaniji. Diplomatikament najli, għax jekk tiddeja f'diskussjoni waħda tkompli diskussjoni ma' xi ħadd ieħor. Imma il-Junior College kellu wkoll band, konna għadna band ukoll. Li kien jisimha l-Bus Stop. Ok. Jiena kont drummer, kemm ninqeda, jew kemm jinqdew bija. Għax inti id-drummer jiddeċidi fejn ħassir ir-rehearsal ħafna drabi. U jiena kelli drums id-dar u kienu jiġu d-dar. X'kienet il-band? Kienet fun band, u covers. Ma kienet, ġifieri, kien hemm periodu fejn konna nagħmlu xi ħaġa żgħira tal-flus minnha u kollax kienu jqabduna xi tieċ tal-aħħar minuta li m'għandhomx band u konna morru aħna. Imma darba morna fuq xarabank u għalina Peppi kien għalina xisimkom intom. M'għandniex isem. U għadna nsemmuha Bus Stop għaddin fuq xarabank u allura. Ma speċa tissemmili il-teatru, television, għadu maqbadni xesaċ ma nafu li għemmek sammoru, il-mużika, meta kont tifel, kellek dawn l-ambizzjonijiet li tkun performer? Le, ma kienx l-ambizjoniet li nkun performer, pero kont insegwi ħafna mużika. Id-dar kena ħafna long plays, għax il-papa dilettant ħafna tal-mużika, u allura kont viċin ħafna tal-mużika u konna nsegwu dak li jiġri fix-xena Taljana, tipo bit-television Taljanu, Sanremo, Festival Bar, u kont nħu gost nisma' ħafna l-mużika, b'mod għandi influenzi kbar ta' mużika Taljana. U allura, imma kienet kont ġast nuħu għos nismaħħom, mux għax kont nammira li nsir xo rockstar. Imma kont per eżempju tismallu ġodalla u tajt l-lista kan nixtieq nkun bħalla. Le. Għad ma kellek dik Le, pero kien hemm drummers, kien hemm nsemmi ma għax niftakar filmat tiegħu. Niftakar rajt id-drummer ta' Marco Mazzini, u kien hemm id-drummer tal-kors li kienet mara, li kienu joġbuni ħafna. L-istil tagħhom. Italjani, il-batteristi jekk għandhom ċertu ma nafx anka viżwalment jidru differenti vera. U allura kienu jispirawni li nħogost indoq il-drum kit. U x'mużika Taljana kont? Taħlita. Kollox. Illum il-ġurnata nisma' ħafna iktar mużika Taljana fil-karozza. Jew ġurnalija jew mużika Taljana. Illa l-lumen. Isma, il-promo naqtaw kollu dal-bitċiet. Ħabbam nieħri, ħabbam nieħri. Le, dal-axħar erġena, ovvijament għadna naraw Sanremo, issa. Ma tantx kien tajjeb. Le, assolutament. Jina s-soltu naraħ imma b'mod kważi sagru. Li għandi fil-11 nofs immur nagħmel it-te biex jitini ftit saħħa biex nara sal-aħħar. Ma dis-sena sal-11 kon dejjem riqet. Jiena nimissja ħafna l-Amadeus u insomma, nitkellem mod romantiku. Jiena aktar għandi fascinu daw il-kantawtur Italjan tipo Dalla, Modugno, Battista. Lucio Battisti. Battisti. Dawk speċa kienu id-dar tagħna kienu kollu jindaqqu. Mbagħad il-qudiem kont skoprejt l-artikolo 31, ma nafx tafhomx. Artikolo 31 dak kellhom ġin ġigu ġin u tranki funky. Kienu rappers insomma, kienu isom l-ewwel grupp hip hop Taljan li ma kinux tan-nik. Għax it-Taljani kellhom ħafna grupp hip hop tal-hip hop tan-nik. Kellhom pereżempju Giovanotti meta beda kien tan-nik. Eventwalment kien sar tajjeb ħafna. Ħajkun Messina da sajf, u nixtieq ħafna mur narah. Interessanti. X'nagħmlu mar flimkien? Marru? Nitkellmu mux Messina jiġi ġos għalija jew n-naħalu li mux Messina, skużani, Palermo ħajkun. Palermo żgur għalija. Le, ġobni ħafna buon sangue.
Eżatt. Tajjeb ħafna. U issa nisma' l-Salmo. Salmo, le. Il-dak. Jina nisma' i-ġurnalisti, ma nafx smajġ bihom. Ġurnalisti. I-ġurnalisti. I-ġurnalisti, le. Le. U television Taljan? Nsegwi ħafna. U naħseb jider, fl-influenzi tiegħi jider ħafna. Xi segwi? Kont insegwi ħafna l-Amadeus meta kien fuq ir-Rai, issa jgħat fuq il-Nove biex jaqla xi ħaġa żejda u jiena m'għandix il-Nove dar, allura ma. Bas naf x'inhu n-Nove. Il-Nove jisu huwa streaming. Imma hemm ċertu livell fl-istampa hija differenti ħafna, iktar rikka kif jippreparaw il-programm in-Nove. Imma pereżempju nimmissja li l-Amadeus insegwi ħafna lil De Martino li issa jippreżenta Sanremo. De Martino kien jagħmel programm. Actually jagħmel tnej li ninsegwihom ħafna. Wieħed kien jismu Bar Stella li miegħu kellu dal-grupp ta' komiċi kien jisu cabaret ma' komiku. Kien jixxandar fil-11 ta' filgħaxija. Bar Stella? Bar Stella. Li naħseb li kun jagħmlu biċċa xogħol tajba satirika. Italjani għandhom stil satiriku li naħseb huwa uniku. Forsi aħna l-Maltin mhux kollox huwa aċċettat. X'ġifieri, fl-Maltin, għax huma naql iktar avventurużi. Avventurużi mhux hekk. Tipo riċentament Fiorell ma nafx jekk smajtx illi kien hemm xi mistieden f'Sanremo li ma aċċettax għax għal ħafna kritika. Qed nipprova niftakar x'ismu l-komiku. U Fiorello għamel xalata, performance ħieħa mill-fatt li dan ma marx. Ma marx għalfej. Għalix dispiċċa tant meloni, insomma, kienem the-right wing u l-left wing, da dibattitu ta' right u l-left wing Taljan. Insomma, u spiċċa ma marx da minħabba dil-kritika li kienem dwaru. U Fiorello għamel spettaklu minna. Imma, jek tkellim ma' xi żewġ tibib tiegħi, immaġina tagħmilha Malta. Għax Fiorello għal x'kien jgħid kieku mar fuq Sanremo. Figa tila u figa nizla, ġifiri ma tajdomx għaw Malta. Jew aħna fix-fixo nipruvaw nkunu avventurużi, pero anka jina nkun imwerwer. X'in l-aktar ħaġa avventuruża li taħseb għamilt fuq fix-fixo? Naħseb illi għamilta waqt Serataron, iktar minn fuq fix-fixo. Li konna batna numru ta' itri f'perjodu sensittiv ħafna fil-xena politika Maltija. U konna batna itri satiriċi l-diversi nies li huma magħrufin f'Malta mill-lat politiku. Meta tngħidu għamiltuha? Fis-sena 2020-21. Ħadd tfittex x'ġara dak iż-żmien. Le, f'moħħ. Minni hemm katalgu f'moħħ. U lil min battuhom il-dawl li tri. Kombinazzjoni din. Il-min battuhom li tri? Dak iż-żmien konna batna waħda lil Bernard Grek, konna batna waħda lil. Mhux battulu l-flittra. Konna batnilu ħafna lumi. Dedika b'ħafna lumi. Il-min iktar. Konna batna waħda lil Kiċ Kembri. Konna batna waħda l-Karl Stanja Navarro. Stanja Navarra. Naf, għalfejn, naf. Tittajdilna f'kull itra xbat. Ma niftakarx blamment, pero jidilli li takid kienet vojta. Vojta għalfej. Għalix il-messaġġ ma kienx fil-kidba. Imma kien fil? Konna batnilu itrat fuq. Jisniet naqla d-dras, Għalix, għalix, meta kont għamilta kont l-ambjent tal-program, forsi kont iktar arjus, kont iktar konfidenti. Ma thankfully ma kenniex riperkussjonijiet, in-nies aċċettaw bħala satira. U għas minn nies li kontu għet nitnejku bju. U għaxej, għanzi, u naprezza kemem personalitajiet u politiċi li huma sportivi. Fis-sens, xaġa bħal dijek, ma tikx kuraċek biex namel iktar minn. Iva, infatti jissa tinkunu ħafna iktar avventurużi b'fix-fixu, għaliex kienet jixxandar fħin wara l-10 u kwart, u għallura kien iktar lok fejn kunu avventurużi. Pero l-bicċa li daw il-klips jitilaw fuq il-socials, u n-nis jarawhom f'kull ħin tal-ġurnata. Sabiħ, il-socials biħ, le?
Tajjeb. Iva. Però, I mean, in-nis, jina ngħid irridu nwessawha bil-mod. L-elastiku ta' kemm ħajjaċċettawna n-nies b'mod satiriku avventurus. Għax jiena l-ewwel li nibża ħafna. Tipo ngħidilhom ismawni araw li ma nweġġaw il-ħadd. U jagħmlu li kuraġġ u jgħidu li isma' di satira. Ma kien hemm xi klipp li pereżempju marret partikolarment ħażin. Ħanajlek għalfejn. Għaliex in-nies qed jaraw lili, mhux qed jaraw l-awtur tal-iskript. Bibtijaj il-pata krips metodu artiġjanali u mal krips favoriti tijaj minn misdu l-borza anke ċieħ ta' rosemary jifqaw għandhom il-high oilic sunflower oil li jagħmluhom ħafna aħjar għas-saħħa. Tabjera, m'għandekx idea u mhux se jkollok għax ħanispiċċa. Pata, Italian quality, guaranteed. Jina naħseb li l-Maltin huma delikati ħafna fis-satira marbuta mal-isport, mat-tim tal-futbol, mal-qaddisin. U meta mbagħad dik meta s-satira twassal għal xi ħaġa oħra. Tipo xaħat jinterpreta s-satira bil-mod kif irritu. Biex immoral tal-futbol, kien hemm periodu fejn konna nagħmel ftit satira relatata mal-futbol Malti, kienet fuq stazzjon tal-futbol, fuq programm tal-futbol. U darba kien hemm plejer ta' tim Malti li ma filax jissapporti sa' kemm imur fid-dressing room biex jaqdi l-bżonnijiet tiegħu u kien iddihom fil-ground, fil-pitch. U aħna għamilna s-satira fl-opinjoni tiegħi. I mean, sempliċi ħafna u għadna faċli l-emme fejt investi f'mobile toilets ħadejn il-lasti. Komda. U la li kien inqala kważi konna rġevejna teddit minn dan it-tim partikolari. Insomma, ma x'sabu offensiv dwar. Għaliex qisna qed inwaqqgħu it-tim għaċċajt li fl-opinjoni tiegħi nistgħu nkunu ħafna iktar avventurużi minn hekk. Għax ma terhomx nagħmlu loki għax it-tim tal-ħara pereżempju. Dik dija tajba. Imma ġifieri dik kienet l-ewwel toma li n-nies jistgħu reaġixxu jekk tagħmel ftit satira kontrihom. U kif imma impattatek l-affari? Le. Għax I mean dak il-ħin jiena peress li minix bniedem li niddibatti, jiena minix konfrontattiv. Għattilhom ma nerġgħux nagħmluha bħal speċi, la effettwatkom hekk ma nerġgħux nagħmluha. Riċentament qed nagħmlu karattri vari, imitazzjonijiet, jiena nkun qed nippreżenta l-programm u allura l-ewwel punt ta' referenza huwa ħafna drabi jien. Anke ma nkunx għamilt il-karattru. U ħafna drabi noqgħod nispjega smani di satira. Preludju fil-programm stess. Disclaimer. Le, ma nagħmilx disclaimer. Le, ġifieri min ikun hemm min jirreaġixxi għal xi ħaġa li nkunu għamilna fil-programm tagħna, li huwa programm purament satiriku, huwa purament biex jiċċajta. Min jgħid li ismani, weġġajtuna hekk, nispjega li ismani di satira li m'għandniex intenzjoni li nweġġaw u tipo. Però issa esprimejt ix-xewqa li il-rubber band tiswessa. Żgur, naħseb li wessajniha. Għalfejn hi ħaġa tajba li titwessa dik ir-rubber band? Għaliex jiena kontra ċensura. M'hemm xejn li ma nistgħux nagħmlu fuq it-televiżjoni sakemm ma vera ma noffendux il xi ħadd fuq bażi personali. Tipo jiena ċajt fuq id-diżabilità ma jidħolx fil-vokabularju tiegħi. L-Ingliżi jiċċajtaw kemm trid. Però l-prinċipju naħseb naqbel miegħu tiegħek, fis-sens naħseb punching down ma tantx tibqa' satira. So hekk ikun hemm xatt li diġà da makus u tot titnejjek bih. Jiena l-ispirtu anke ngħidha jaqbad nindanna. Imma punching up naħseb dak huwa xogħol is-satira u fil-fatt naħseb Tajba. Sorry, in-nies qed jaraw dak li qed nara jien jew qed nitkellem naħseb illi hija
u importanti anzi illi is-satira li tina fil-fema tiegħi li inti tumanizza l-poter. Mela ħafna minn nies u Malta għandna l-problema, ma nsibx li hija esklusiva għal Malta, ma Malta żgur teżisti li aħna nidolizzaw. Sewa ġifieri nies fil-poter li huma ta' status għoli, issa jekk hux għax għandna ħafna flus, jew politika, jew futbol, jew whatever, nidolizzaw. Issa, il-mod li inti tumanizzah dak u li inti ma tħoss li jisma' li dak huwa isu xi alla li ma jistax jieħu żball, wieħed minnhom huwa li titnejjek naqabih. Fil-Mesopotamja kellhom dan ir-ritwal fejn ir-re kienu joħorġuh darba fis-sena. Se dak ir-re kellu qawwa kbira, ġifieri kien prattikament tista' tgħid omnipotenti, ġifieri u jiddetta ma kellux mhux bil-gvern u hekk kif aħna llum. Dak kienu joħorġuh mill-belt, mill-iswar tal-belt. Jituħ xebabbajt u jwaqqaw ħannejk u jinsultaw u jitnejk, ġifieri kienet estrema, kien ritwal vera vera estrem biex jumiljawh. Mbagħad ingħatfuh, u jerġgħu jitfgħu ħrie. Biex huma jiftaq, ġifieri ara kemm hija intelligenti, u kien ġifieri volontarjament jissottometti ruħu għaliha għalfejn u jaqbillu wkoll. Għax hu fl-istess ħin jista' speċa jinħeba jew jista' jispjega jien uman u żball jien ieħu wkoll. U naħseb is-satira għandha ħafna din il-funzjoni fis-soċjetà li tfakkarna isma' xbin. Naf li għandna din perċezzjoni li da qiegħed fuq u inti qiegħed isfel, imma fl-aħħar mill-aħħar kollha bnedmin, kollha bl-istess eżiġenzi tagħna, kollha bl-istess nuqqasijiet. Ġifieri, insomma, dak kollu li għadt inti, like, subscribe, share. Grazzi tal-iġbartu, imma simbolizmu sabi ħafna. Imma biex inkompli ma' din, jiena nemmen illi il-partiti politiċi Maltin jidru iktar cool jekk jużaw is-satira tajjeb. U naħseb iżidilhom livell ieħor. Taħseb li għandhom jużaw iktar is-satira fuq xulxin? Jużawha, ma jużawx biżejjed. Però turi ċertu konfidenza minn partit illi jista' jiċċajta b'dak illi qed jagħmel xi ħadd ieħor. Naqbel. Jien pereżempju niftakar ma nafx minnu Bernie Sanders. Ija. Bernie Sanders kienu għamlu ħabta dejjem jitnejku bih fuq Saturday Night Live. Imma kien sar hittu. Għax da Bernie Sanders kellu din il-ħaġa li dejjem jgħid I just need $5. Dejjem qed jitlob il-flus, għax ma kienx jieħu flus mingħand il-corporations u dejjem jitlob il-flus minn x'ismu. U Saturday Night Live għamlu ħabta. Dejjem jibdew bih jitlob $5 biex. U kienet vera tajba, għax qed waqgħu ħannik għax nafu x'qed tagħmel, taf kif inkoll għandna titlob il-flus u insomma, it's your political mission. Imma fl-istess ħin kien vera kien sar meme, kien sar cult hit nada. Ġifieri li jiena naħseb hemm żgur lok għal ħafna iżjed satira. Kont għamilt ħabta kont nagħmel kaxxaturi. Kont fenti hawn jien. Ma nafx għax rajtu. Ukoll kont fenta kaxxaturi. Le, kont impressjonani vera. Issa naħseb dan dil-kwalità ġibta mir-rap. Għalix kellek ritmu vera mexxej. Konħu gost namlu, kien jistordini, għax inti palma taf, inti taqbad situazzjoni, tifema sew l-ewel, bat t-prezenta b'mod li ħattijħor jifema u kull 5 sekondi u kull 10 sekondi t-tfaċajta biex iżommu mem. Imma l-missjon da ħafna fajta. Tara, għanna bżonn iktar minn daw. Mux titħajjar jew. Le, mux jena mill-għamilti. Isma, naf li għat li ma kellekx ambizzjonijiet li s-sir performer, ma ambizzjonijiet oħra kellek. Kien hemm perjodu fejn li ma nafx kelli immaġinazzjoni fertili. Tu bifer għadni dilettant naqra ħafna fuq l-avjazzjoni, imma kien hemm perjodu fejn kont ngħid min jaf kikun sir pilota. Imma kienet sempliċement ħolma, imma għadni jien kontinwament insegwi fuq l-avjazzjoni u dak kollu l-flajru. Dwara? Kollox. Vera kollox. Ftit, per esempio, għamilt periodu immur l-airport biex noqgħod naħdem fuq xi ħaġa l-Kwiet. L-airport huwa post partikolari ħafna. Isu fejn taf li hemmhekk in-nies qegħdin hemm għal ftit ħin u jitilqu, imma dejjem hemm xi ħaġa għaddejja.
Allura kien ikun post li joġob għadu post li joġob nafna biex immur naħdem. Ma x'affaxxinak dwar il-fatt li huwa. Illi dejjem hemm xi ħaġa tiġri 24 hours. Fatti fi żmien il-COVID kien ħala u kont mamma mejja kif fattewni. Ma kont mur l-airport ħabba l-aeroplani jew. Le. Kont immur, ħafna darb għadni immur nara l-aeroplani noqgħod nieħu gost minn faraħ lil innifsi. Ma nixtaq immur daqshekk ta' spiss, imma insibu bħala post illi ready to connect me ma' posti oħra. U jisu nħossi li moħħi hemmhekk kien jinfetaħ iktar. Mela kellek l-aspirazzjoni li ssir pilota ma għamiltiex. ħafna nisit jgħidu għal-grazzja tal-. Għalfej. Ma nafx jaf dawn iġiżu aeroplan. Naħseb tkun entertaining ħafna jena flajt miegħek. Jgħid tkun entertaining das kemm insuq il-karozza u inti fakkartek f'waħda veru, ma tiftakarix. Jien ma niftakarix. Ma raġuni Ma niftakarix hemm raġuni, lek tispjega. Kien l-għada tal-istrina, kienu ntrebħu ħafna rigali partikolari. Tiftakar l-imsena tal-istrina. Naħseb kienu l-2021, l-2002 jew 2003. Xaħġek ma. U kienu ntrebħu ħafna rigali minn dak l-istrina ta' Fleur-de-Lys ngħidlu jien. U l-għada kien hemm in-nies ġejjin jiġbru r-rigali li rebħu. U li kienu qalu li biex nmur nagħti daqqatit biex jitqasmu r-rigali. U kien hemm John u kien talab nintih lift, jiena kelli ġip. U kien għadam l-periodu taħdem bla klaċ. Wara kella bull barisa, ma nafx jgħidu, jien minix tekniku fil-karozzi, jisa biċċa ħadida. U John kien bella da fuq wara, u nizdin nizda l-PBS, ħadd xi break u jifqa' rasu kważi f'qajtlek moħħok mal dil-ħadida. U jiena vera bejn kwetajt għalih u bejn bqajt impressjonat kif bqajt cool. Jien ma niftakarx, jew qabditni amnezija mal-ewwel. Ġifieri kif tara aħjar li ma nsuqx aeroplani. Ewija ma żminilu, meta konna żgħar mhux imma konx laqwa ma nafx min jiftakar il-Hyundai tiegħi, ġifieri li għamlet xi 6 xhur mingħajr bumper ta' quddiem pereżempju. Naħseb, ma nafx imma qisu late 90s kienet ħafna iktar aċċettabbli li jkollok karozza mandra. Vera, jiena kont neċċella fiha. Flex ta' meta ħarġu l-VRTs Malta għalina kienet oxxeneta kbira. Viet iċċekkja l-karozza. Ġiġifieri iċċekkja l-karozza. Anke driving test issa l-avvanzati. Mela. Jien għamilt ta' qabel. Qed niftakar jiena l-driving test tiegħi mort Stonjat. L-ewwel test, għaxu kien u driving test kien vera tannik qabel. Mela, jitfa' kwara l-steering. Jiena dak iż-żmien kelli tendenza li npejjeb smoke il-ħin kollu. U fis-7 ta' filgħodu kont ġa pejjeb l-smoke, Nasal, ninsa li qiegħed għad-driving test, u mbagħad niftakar u jkunu hemm massa ta' nies idaħlu wieħed fil-karozza, massa ta' nies hekk fuq ir-roundabout insejt fej u jgħidlek u jgħidlek ismek u tidħol fil-karozza mal-pulizija. Il-pulizija jieħu 3 seats, ġo sidu jieħdek fil bil-men u jgħidlek suq semmi sfil. Jiena mela sekonda waħda, mela l-ewwel il-klaċċ u mbagħad. U tlaqna bil-motek. Issa da driving test. Ħadd ma kien ifalli. Ħadd ma kien ifalli. Kulħadd jgħaddi. U tlaqna. Sorry. Mhux sorry, toqgħod attent. Għandek raġun, għandek raġun. Nibda nsuq ir-roundabout. Il-roundabout se nagħmlu xej għaskellimtu l-ura b'qajse, tittafas il-break, nafas il-break f'nofs il-roundabout. Sorry, sir, mux sorry, għalli joqgħod attent. Batter, insomma, għallissa dawwar u ġitla, ġifieri t-test kien tinżel triq, iddur ma' roundabout u terġa' titla. Dak kien it-test, il-prattiku, għalli orajt għaddejt, għalli sejja ħanamlu it-teorija. U t-teorija jiftaħlek il-ktib. U l-ewwel jurini tal-one way. U għatlu one way, għallik mux one way, no entry. U hija dik, ma nidħolx, ma nidħolx, tajjeb, alright. Għawek don't turn right, un-bat kienem ritratt tal-pulizija jgħamillek hekk. Sawa? Ma to be fair to me, ma kienx ċara, right, sir, dik l-istampa. Ma kienx ċara, ma kienx ċara. U kienem
Vleġġa speċjalitat jagħmellek hekk. U jien bdejt ngħidlu iqaf. Ħares li jasew. Iqaf. Ħares li jasew għalli. Għalli iqaf. Għatlu iqaf. Għalli isma' xbin. Għalli mur id-dar. Għalli jerġa' applika. U kont l-unika ox fil-musta sħiħa illi falla l-liċenzja dik is-sena. Ma bit-teorija falli, Le, kollox fallejt menni, ma rridx fallini għax beda jispiex ta' naħseb ħajkollu not nimla l-karti għalfej fallejtu forsi protesta u minn danni kollu, imma le kien vera. Kien faċli. Kien żmien differenti u bla seatbelts. Kien iktar autentiku. Jew third world, ma nafx x'ismu. Take care and nourish your body with pure, ethical, organic vitamins and supplements. Browns, empowering wellness by prioritizing your health. Qabel ma nkompli Ron, nixtieq nirringrazzja l-kumpaniji li l-najtuna daqqati sabiex nkunu nistgħu nagħmlu dawn il-proġetti tant tal-qalbna nieħdu tant gostu tant aħna kommessi lejhom. Grazzi allura lil Alberta l-Business Labs, nirringrazzja l-Garmin, ESS, Pat Artisanal, grazzi l-Browns, Maple, Melita, Defender kif ukoll wellbees.mt. Nfakkarkom żuru l-paġna tal-Każin għax inwedukom li aħna u Times qed nikkollaboraw flimkien biex nwaslulkom l-iżjed dibattiti eċitanti, urġenti u importanti fil-pajjiż. Mela, komplu issa jien u Ron. Isma', kien hemm żmien tal-Mistra li konna tinsemmu l-ewwel. Li kien hemm xeba nies li ħarġu minna u kien hemm niftakar Peppi. Peppi għal ħafna nies kellu dan l-irwol ta' xerpa. Ma nafx għalik kellux dan l-effett ukoll. Kellu u għadu naħseb. Għalla li jiena skoprejt li Peppi għandu x'jaqsam mal-Korintija. Kienu għamlu kol għandu x'jaqsam mal-Korintija Animation Team. Kienu għamlu kol għall-animators ġodda. U kont mort kien hemm niftakar żgur il-Frank Zammit naf li kien hemm oħrajn. Ma kien hemm truppa ħata xi 15 l-animator ġodda. U kien hemm Peppi li qed imexxi dal-workshop. Daw l-auditions jisom. U kienu vera organizzati tajjeb. U kon vera nkun looking for niftakar naħseb ir-riħa li kien isir li kien hemm il-post li kien hemm ġol post fejn sar il-workshop. U allura minn hemm kelli l-ewwel lek ma' Peppi. U mill-ewwel kelli ftit opportunitajiet interessanti, konna nagħmlu daw il-klips satiriċi li kienu jixxandru qabel immorru, tipo mill-ewwel kien inkoraġġini ninvolvi ruħi. Kienu jixxandu dar klips satiriċi qabel ir-reklami f'Xarabank. Konna bidlu l-vuċijiet, jiena Brian Manning, Joe De Bono, nsellem il-memorja tiegħu. Mario Lul, nsellem il-memorja tiegħu. Użajt il-lingwaġġ ta' fuq il-medja. Ta' nsellmu l-memorja tiegħu. Kien persona tajba ħafna Joe. Hija Joe naf, Mario ma konx nafu, ma Joe nafu. Kien differenti u ħafna, kien ġenwin. Kien ġenwin ħafna. Joe ippubblika ktib fl-istess periodu l-pubblikajt tiegħi. U għandi memorja tiegħu vera tajba għaliex ma kellux saħħa li jiffirma, imma kien jagħmilek il-fingerprint bit-timbru. U dal-ktib għadu għandi u napprezza ħafna. U allura minn dak il-periodu tal-workshop tal-Korintja Mistra Village, jisni bdejt dar rapport ma' Peppi illi dejjem ħaresna leħ bħala il-mentor tagħna u mbagħad minna. Għalfejma. Għax l-ewwel kien probabbilment l-iktar persuna popolari f'Malta dak iż-żmien. Anke llum għadu popolari, ma kien l-ewwel sentejn tlieta ta' Xarabank. Allura kien isom in-nies imorru għandu biex iqerru. Darba niftakar kellna xi kampanja għall-belt ma nafx kien u jibqgħet impressjonat qisu qed iqarar letteralment. In-nies sejrin għandu jgħidu l-problemi tagħhom jew Imma miegħek fil-interazzjoni li kien ikollok inti miegħu, x'kien hemm differenti minn ħadd ieħor? Illi u naħseb għadu sallum, illi
dejjem let biex jaħdem. Sfortunatament naħseb illi huwa bnidem li jagħti ħafna għal dak illi jemmen fih għax-xogħol u kważi jġib lilu nnifsu t-tieni. Tipo, ħansemmi per darba konna nikbu l-iskript tal-Eurovision fl-imkien. U kien joħodna l-uffiċċju tiegħu fit-8 ta' filgħaxija u ma sax nofs il-lejl. U jien vera kont najja. U nkun naf mbagħad li dajlu hemm probabbilment mit-8 ta' filgħodu jipprepara l-programm tiegħu. Imma kien ikun irid li nagħmlu biċċa xogħol tajba. L-istess meta għamilt play miegħu di 15 li kien għamel ma' Abigail, jien naħseb kont vera nġelu jkanta, għax kont ma nmurx rehearsals dejjem, jew kolli xi ħaġa oħra, imma kien dejjem xorta jibqa' kalm u tipo. U allura naħseb mhux taf xejn. Il-work ethic. Il-work ethic tiegħu illum il-ġurnata nħares leħ b'mod differenti, għaliex naf li għandu ruħ soċjali kbira ħafna, illi anke jekk jaf illi għandi nofs problema li hu m'għandux jaqsam iċempillek u jgħidlek ismani taf tipo jipprova jitik parir. Ġi vera napprezza dak l-element ta' Peppi. U partikolari u ħafna. Li ġili ċempilli għaw kull. Ġili ċempilli biex jgħidli it-tini ċamata. Mux tini ċamata jgħidlek per eżempju dik il-parti kienet twila wiz, jow emmek speċta, id-din il-feedback, negativ u pozitiv, ġviri, un-bat ġili tik feedback pozitiv ħafna. Pero għandu dan u jħossu ġenwinament konness man nies. Iva. Dara kif jgħidhom l-affarijiet, jisu tikol il-kirxa miegħu kull jum. Tista tkun ilek ma tismaw xi 6 xhur. Kif jgħidlek, isma' taqbel telefon. Isma' ħanajdlek. La kif intu hekk. Isma' ħanajdlek għax dak kont qed nara l-każin l-aħħar il-bira hu speċa qisu ejja nkomplu l-konverzazzjoni minn fejn ħallejnija 6 xhur ilu. Partikolari jekk uniku kif jara d-dinja. Int kont tkun hawn Vincenti Buildings u hekk. Iva, kont nkun hemmhekk il-belt f'dal perjodu li semmejna li konna nagħmlu dal-klips u meta konna naħdmu anke fi żmien il-Korintja. Imma kien hemm moment partikolari ma' Peppi għaliex kienet sitwazzjoni partikolari li aħna bdejna b'Serataron wara xarabank, eżatt. Jisu Serataron kien daħal. Fl-islot ta' xarabank. Fl-islot ta' xarabank. U jina kont aċċital biex namlu dal-proġett, għax kont naf li ħajkun interessanti, imma kont naf li hemm Peppi u kont naf li ħajkun hemm kontroversja fuqha. Però Peppi il-mod ta' kif tipo konna tkellimna bit-telefon u kont kien solvi li nofs l-inkwet li kelli. Tipo, it was okay. Niftakar kien għalli ma dax ħatamlu ġviri għax kien iżot iġi reklamat bħala late night show ħajkolkom in-nisa bħal speċi jisfnu. Kajtlu le, bazzat fuq il-late night show tal-Amerika bħal speċi. Għana spu nimmaġna li ħassa u li speċa li waqaf xaraban xaliħ xaraban kien xaġa importanti ħafna kien taħħajtu. Zgur li mux ħajħseb speċa mux zgur li mux sekollu animosita għalik li inti qed tagħmel ix-xogħol tiegħek. Pjuttost meta ma komplejni kien ġempilli u tipo jagħmel li kuraġġ, tipo mhux għax ma tipo kienet deċiżjoni li ma kellux ikompli at that point. X'wasal dik id-deċiżjoni? Ħafna raġunijiet. Kieku kelli tajt, kieku kellek jiena kuntent li Serataron għamel staġun u naħseb li kien suċċess pjuttost ta' suċċess. U looking back ngħid ma komplix. Kien hemm l-idea li tkompla programm simili imma differenti fl-istess jien ukoll. Għaflet nagħmel kontradizzjoni. Mhux qed tgħidli għalfejn waqaf imma. Onestament u kelli ngħidlek ma nafx ir-raġuni vera għalfejn waqaf. Just kien hemm l-idea li nibqa' involut. Kien wisq laborjus? Naħsibx. Le. Mhux għax kien fih wisq su dimensjoni differenti u jirdu jaħdmu flimkien. Ta' waraħ kien l-istess. Kien ugwalment laborjus. Eżatt. Irruni ma nafix. Pero kieku kelli tajli jekk hemmx programm li nixtieq xi darba li jerġa' jsir, ngħidlek nixtieq jerġa' jsir bl-istess tim li huwa impossibbli. Huwa dak, huwa Serataron. Eżatt. Qabel Serataron u dawn l-affarijiet kollha kien
kien hemm numru ta' detours ukoll fajtek. Ejja. Fosthom li kont is-Sindku ta' Fleur-de-Lys. Mini Missier. Xiġifieri mini Missier. Le, kienu ħolqu daw jisom konsilju lokali għal Hamlets. U Fleur-de-Lys jiena dejjem Fleur-de-Lys li fl-aħħar 6 snin. Zom, Fleur-de-Lys għandu postcode. Ma għalfejn tkissirna. Let, nistaqsil biex norjenta naqra l fil-kop. Per eżempju, aħna l-mosta kellna Santa Margherita. Santa Margherita ma kellix Sindku, kien Santa Margherita. Kbira, ikbar minn Fleur-de-Lys Santa Margherita. Forsi kienu għamlu. Is-sajta, kien, insomma, għajdilna inti. Għandu postcode Fleur-de-Lys? Iva. Għandu fuq, vera? Imma mhux FDL, BKR, probabilment. Allora, sa' bil-kirkara. Imma, Iva, xorta nista' Fleur-de-Lys jikdbu postcode. Perswas li tasal il-posta Fleur-de-Lys, qed nistaqsi jekk għandkomx Postcode uniku. postcode ta'kom, le ma nkomx, BKR. Le. Missier. Imma jien min jaqgħod jgħidli hekk fuq Fleur-de-Lys, jgħidli mhux triq. Ejnu xi darba norbtok wara l-karozza u nduru ma' Fleur-de-Lys kollu. U għajli jekk twassalx tat-toroq kollha. Kemm hu kbir Fleur-de-Lys? Il-popolazzjoni ta' Fleur-de-Lys kemm kbira? Aħjar tfittxu għax ma nafx blamment. Mela, ħniċ ħajċekkelna waħda l-fact checker. X'inhi Din jidri xi 4,000 ma nafx imma f'dik 4,000 Fleur-de-Lys? U le, 4,000 Fleur-de-Lys tiġġennix, bro. Jidri li xi 4,000. Le. Nikkonfermaw. Kemm hu l-GDP ta' Fleur-de-Lys? Hemm ħafna sorijiet ukoll biex nagħmlu l-affarijiet ċari. Għax hemm il-kunventi tas-sorijiet. U x'għandu jgħidilna dar dwar F'konvent jgħixu ħafna sorijiet. Ġifieri dik iżid mal-popolazzjoni tal-Fleur-de-Lys. Ma dawk bat ma jagħmlux babies, ġifieri. Ma- Qed tikber jew qed tiċkien il-popol. Dek toqgħod Fleur-de-Lys? Le m'għadniex. Basta tradituru. Ma mbagħad kien hemm mument fejn kelli bżonn niċċaqlaq. Llum il-ġurnata noqgħod ħal-ormi. Mela, the complete guide to Fleur-de-Lys. Ma nafx kemm huwa antik da, insomma. Ġifieri Mela, the complete guide to Fleur-de-Lys. Mela, Fleur-de-Lys is a suburb that forms part of Birkirkara. Għawek qed jgħid 2,200 people jgħixu. Dubji tiegħi And the x'korrett, area, and mhux jien qed ngħidha, and the area is very small. Mhux jien qed ngħidha. Ma jimportax. Tista' ċekkja meta nkiteb dan il għandhom Wikipedia page Fleur-de-Lys. Qed nimbaġ li outdated ma jimportax. Ma, insomma, inti kont Sindku? Jiena qatt ma kont Sindku ta' il-fejruħ. Jiena kumpanija ta' xamendiet għandi. Ġifieri nista' nara ħalqi u noqgħod nisma' xi ġifieri tkun responsabbli għal il-fejruħ. Miżerjament jafu kunu ħafna iktar, Le, ara, kienet esperjenza tajba. Kienet esperjenza tajba għandek micromanagement. U hemm il-fondi li tittużom tajjeb. Imma kena soddisfazzjonijiet żgħar, kena rebħiet żgħar, per eżempju, aħna għadna jekk konna dal-Kunsill tal-Fleur-de-Lys, nerġgħu nibnu replika tal-bib. Issa diret noqgħod attent kif ngħidha dak hemm kas il-qorti fuqha. Tal-arkata tal-akwedott, tal-arkata ta' Winja Kord magħrufa bħala l-bib tal-Fleur-de-Lys. Didik li hemm quddiem l-ex fabrika tal-Lavin Braw. Nispera li qed tajba, għax dik hemm kas il-qorti fuq xi simha dik l-arkata. Dik. Li dik kienet importanti, ma nafx jekk tafux l-iskop tagħha x'kien. Le. Għaliex l-ilma li jiġi minn naħat tar-Rabat kien jgħaddi minn fuq il-bib biex jaqsam it-triq, biex jasal il-belt. Ġifieri l-ilma kien jgħaddi minn fuq l-akwedott u jgħaddi naħa ta' Santa Venera, tal-akwedott ta' Santa Venera. Il-bib għalfej kien hemm. Għax inti kellek l-akwadott tal-Imriħ. Isu għandek bridge għalfej jgħaddi l-ilma. Imma kienu żejnuha u hemmhekk hemm l-emblema ta' Winja Kord li kienet tinkludi l-arma tal-Fleur-de-Lys. Min hemm ħalisem. Dak kien il-proġett titolari li xtaqt tagħmel. Għalfejn rid tkun Ma dak kien importanti għax dak tal-isem li żona. Sewa. Min hemm ħadet l-isem, jiġifieri kien pjuttost importanti. U intom x'għamiltu ġifieri, x'kien l-irwol tiegħek fi il-biċċa xogħol? Li daħħalna l-applikazzjoni li ġiet approvata wara ħafna tieħ ta' qalb, ħafna, wara każ il-qorti għaliex kien hemm kwistjoni fuq l-isem. Għalfejn l-applikazzjoni kienet diffiċli? Għaliex hemmhekk
u ħanaddu għal xi ħaġa li jiena tefetweni ħafna. Hemmhekk qiegħed fil-periferija. Hemmhekk għandek parti Fleur-de-Lys u hemm min jgħid hemmhekk Berkirkara, hemm parti Santa Venera u mbagħad jibda ħall-Qormi. Allura qiegħed fil-periferija għax in-nisa Santa Venera jemnu li dik iż-żona hija parti minn Santa Venera, għandhom id-dritt. Għandhom id-dritt, raġun għandhom. Mux ħanetħol fija. U n-nisa Fleur-de-Lys tipo għandhom ċertu gburrija b'dik iż-żona. Sawa. Li rajt li so, għaliex dik hija tat l-isem il-Fleur-de-Lys. U allura aħna għadna, isma' might as well li jekk hemm l-iskop tal-isem tal-Fleur-de-Lys li jista' jsir u konna minnija. Kien hemm battika kbira xi waħd taħt dik ir-roundabout hemm ħafna servizzi għaddejjin, allura fil-binja tagħha kien hemm ħafna komplikazzjonijiet. Imma insomma, meta saret. Imma konna tfajna l-Fleur-de-Lys. Konna qed nieħdu sehem fi proġett Ewropew ma' lokalitajiet żgħar u kellha sodisfazzjonijiet tagħha looking back. U kieku baqgħet hemm naħseb tipo jiena kont kuntent kif saret. Ġifieri kieku baqgħet hemm. Għaliex inti biex tieħu sem fil-kumitati amministrattivi li kuna jeżistu, tiġi tirrappreżenta ruħek fuq tikit ta' partit. Sawa. U allura awtomatikament imbagħad jibda jkun hemm għalhekk bħal speċi jittimbrawk mill-ewwel. U jiena li kont diġà fil-medja dak iż-żmien, ma ridtix teffettwani wis bil-biċċa xogħol. Xtaqt illi ma stajt nigad naħseb kieku ikkandidajt li l-nifsi bħala indipendenti. Forsi ma kienx tkun idea ħażina, forsi ma kontx inkun elett ukoll. Sawa. Imma inti mela kemm dom Sindku? 5 snin. Mini Mejer. Għalfejn tibqa' tenfasizza tal-Mini Mejer? Għaliex kienu jsiħulu fil-verità chairperson jidhirli, il-kelma l-iktar teknika. ċina, chairperson imexxi ċina kollha. Tara. Chairman mawx għalih. Qed nara dik l-emblema u ġib li memorji partikolari dil-ħamra. Għaliex dika kien ħoloq daw l-emblemi għal dal-kumitat iż-żar. Xaħat li niftar insejt ismu u għabnidem vera pulit, vera rett. U darba kien ċempilli li biex jispiega li xi ħaġa fuq l-għażla għaliex kien dam jagħmel riċerka. U jiena konċi parti u rispondejtu ma ndrealizzajx u dak jitkellem bil-mobile fil-but u jisma' l-istorbju ta' dal-parti li kont fih. U stħajt ħafna meta sirt naf. Apparti biex tagħmel dan il-bib. Għalfejn rid tkun Sindku? Jekk inkun onest, ma rridx ninvolvi ruħi, imma kienu ħajruni ninvolvi ruħi. Għaliex jiena kont inħobbel Fleur-de-Lys fl-aħħar. Għax jien inħobbel Fleur-de-Lys għamil perjodi kien hemm ħloqna tru dal-kumitat, ħloqna assoċjazzjoni tal-isport u allura kien hemm ħafna attività għaddejja. Rid tqabbad il-komunità? Rrid nżid l-attività fil-komunità. Nżid l-attività fil-komunità. Ġifieri dak kien Eżatt, kien hemm skop li vera rrid jaħdem. Kien hemm xi ħaġa minnek li kienet iddejqek fiha l-istorja? Iva. Irrid noqgħod attent kif ngħidha di. Le, m'hemmx għalfejn. M'hemmx għalfejn noqgħod attent? Le, għajt li tid. Jien għandi l-biża' tiegħi illi l-kunsillu lokali u l-kunsillu lokali għaliex daw il-kumitati m'għadhomx jeżistu jidhirli. Jiservu bħala bennina ta' nies li m'għandhomx jagħmlu fil-ħajja. Ta' dawk li rtiraw bħal perjod fil-kunsiljien. U forsi jiena kont imur b'ħafna entużjażmu wejja ħanamlu hekk, ħanaħdmu wejja ħammexxu u ikun hemm min fuq full stop fil-minuti tal-laqgħa li għaddiet naħlu nofsija minn laqgħa ta' 3 sigħat. Ġifieri ikun hemm min ikollu xi jgħid ħafna fuq il-minuti. Nispera li m'għadux il-każ, hopefully le, għax illum il-ġurnata ġġornaw ruħhom sew hemm il-laqgħat live fuq streamjati fuq il-pages. Ġifieri naħseb hekk ikunu ħafna iktar attivi, proattivi. Il-burokrazija. Il-burokrazija u l-pedantiċiżmu qed taqgħid. Bravo. Xi ħaġa oħra kienet iddejjek? Le, all right. U apart il-bieb x'għamilt iktar bħala Sindku? Dak kien fl-istess milli kont kellek il-banka tal-lottu. Bajt taħdem mid-dar jew ġo xi kaffetterija storbjuża, mela mhux tiġi saħdejn għall-business labs, post ċentrali, kwiet sabiħ,
u li fih tista' tagħmel użu minn hot desks, uffiċċji, boardrooms li trid. Tista' taqbad u tfetx fuq l-adba mingħajr ma tafżal il-ħadd u serraħ rasek li żed inqeda. U jekk titlaqqa 4 minn nies jew 40 se joħorġuk ta' nies. Business labs, xittit aktar. Imma dik jiddirit niskopri tal-banka Ma tal-lotto. min qas naf kif nafa di tal-banka Mux tal-lotto. ħassib online di, kien ħajfittixa. Min qas naf kif nafa. Il-mama tiegħi kellha banka tal-lottu. Li ma li ġili kont immanagġi anti. At one point mama tiegħi kienet ma U kellek tiflax. xaħallu tal-videos int? Nagħmlu tal-video. Jew le. Le, Le, ok, żbaljata. ok, dejjem Però għadha darba kont kelli l-interess in nixtri wieħed. Kont se tixtri wieħed, eżatt. Ma nafx kif nafhom dawn l-affarijiet fuq. Darba kont ħanbeħlu dar Darba il-ħamru. kien ħajbeħ li dar. Vera. Nara l-ruin Dispjaċini li ġej. ma xrajtix. Ħelwa kien dik id-dar. Kienet ħelwa. Jew dak kont ġejt fuq minn imissu u naħseb kont għamilt ir-riċerka fuq hekk. U naħseb sirt La, nafa. naħseb li veru. Naħseb hekk kienet. Kemm kont bżajt meta ġejt fuq minn imissu? Kont bżajt għal ħafna raġunijiet. Kienet tajba ma naħseb Kienet l-esperjenza. tajba, esperjenza tajba. Kienet tajba l-esperienza. Niftakar nsejtu l-episodju, niftakar li kont ktibt fuq, naħseb hekk nafhom ta' dawn l-affarijiet dwarek. Probabilment. Għax aħna konna ntaqgħu man nies li jafuk qabel. Naf, u tant kont rrit nwarrab il-reperkussjonijiet illi kien l-Easter niftakar meta xandar l-episodju u dak iż-żmien ħriġt tfajla l-belt biex ma tarax. Għalfej, x'kien hemm fih? Ħafna atroċitajiet jiġu jissemmew. Badna mejja probabli ħabba tfajliet u Ma kontu għamiltu ħafna affarijiet kattivi. U ejja, nċajtaw. U għet infaħrek, għara kemm għet infaħrek illum. Ma ħoss li jena kattiv. Le, mintix, vera mintix, anzi, vera preparat, vera. Għaw, pittost naħseb li jena. Jena ħoss li jena bnidem fair. Naf nkun antipatku, naf li naf nkun antipatku. Pero fair, fl-istess. Fair. Mela, u inti kont kandidat tal-PN. Iva. Ġifiri kont rappresenta tal-PN. Pero għat ma rajtek pala persuna politika. Grazzi, u napprezza nisbħalek. Tara ħatajtek kompliment? Ija. Tajjeb. Ma nafx ħajas bil-politiċi kollha li għata rit intervista xin jisimaw dak il-komment. Jena, sempliciment, għet namel sintesi ta' dak kif weġib nienti. Ġviri, imma u koll kont għamil tħabta għaw tkun fil-meetings u għek tal-PN. U di għan narak isek entertainer. Illi issa, le, imma bat issipru għek fil-mass meetings, dik kont nara, kont nara, dissonanti ju, l-affari. Għara, jiena kont niprezenta programmi ta' intrattiment. Intratteniment. Intratteniment? U Clift. Entertainment, biex nużar kelma mantija. Għal-bazz. Fuq net television. Kelli quizzes, kelli programmi ta' tfal, ma kellix programmi politiċi. U allura kont il-parti soft ta' net television. Mill-parti tal-entertainment. Kienu stidnuni biex nibda niprezenta l-mass meetings u jien kont nħares leja purament b'mod divertenti, għandek follow qoddimek, mollu ranti you hype them up. Pero automatikament minn kelli tkun fil-periferija ta' dak kollu li qed jiġri, in-nies jittimbrawk u dak it-timbru ġorru miegħek mhux ngħid għal dejjem imma ġorru miegħek għal ftit mhux ħażin. U allura jien wara dal-perjodu li kont qiegħed involut fil-periferija kif qed ngħidu, kisni kelli nagħmel xogħol ekstra miegħi nnifsi biex nuri li isma' fl-aħħar mill-aħħar jiena kont hemmhekk bħala preżentatur u m'għandi u qatt ma kelli għax jiena l-familja tiegħi hija mħalta mill-nazzjonalisti u laburisti. Allora kif spiċċajt in-net? Għax ġiet opportunità u mort in-net. Bl-istess mod għamilt xi xogħol qabel il-wan, jiġifieri kienet pjattaforma pjattaforma tajba li tatni ċans li nagħmel dak li nħobb. Imma ma kontx nagħmelha biskop biex nuri ismani jiena nazzjonalist qed naħdem kontra l-Labor permezz dawn il-programmi. U bl-istess mod fil-perjodu żgħir li għamilt fuq il-wan ma m'għamiltix isma' qiegħed hawnhekk għax jiena laburist qed naħdem kontra n-nazzjonalisti. Kien hemm xi żmien li
forsi kont qed jina mass meeting u wara tajt ma di idea tajba lija. Mux kien hemm żmien, dejjem ngħidha, kieku kelli nerġa' nikteb l-istorja ta' ħajti mill-ġdid, naħseb li dak l-involviment nipprova nevitah. Għaliex f'Malta tribali li ngħixu fiha, ma jagħmellekx ġieħ jekk inti tibqa' tkun l-artist, il-preżentatur jew l-attur, għaliex il-pis politiku tagħha ħafna drabi huwa mux il-pis politiku, il-pis ta' timbru tagħha, iġġorru miegħek u kapaċi effettwak f'deċiżjonijiet li jieħdu viżavi. U kif affettwak? Li għal ħafna snin kont inħossni illi in-nies qed iħarsu lejn jgħidu dan nazzjonalist. U jiena m'għandix skoba. Fundamentalment ċemm ħażin, immaġna. M'hemm xejn ħażin, assolutament m'hemm xejn ħażin, imma jiena jiġi xagħat fuqek għallek jidnaf, ma offendik, jidnaf għax nazzjonalist. Jiena jistgħu offenduni u ma jagħmlux differenza, imma nippreferi nkun il-preżentatur li jappella għal kulħadd. Għax inti awtomatikament jekk tippreżenta fuq in-net, sakemm m'għandekx programm super tajjeb, divertenti li qed jaraħ kulħadd. Qed tappella għal sezzjoni waħda tal-udjenza Malti. Allura jiena qatt ma kelli interess li nagħmel dak biss, irrid nappella għal kulħadd. U allura ma kontx qed nagħmel ġieħli lin-nifsi ħafna drabi li ninvolvi ruħi f'attivitajiet politiċi. Taħseb li dik kienet il-linja? Il-linja? Li kieku ma taqbiż. Li kieku dik naqbiżha. Le fis-sens li il-programmi ta' intratteniment, il-quizzes. Dawk jibqgħu hemm. Dawk. Anzi, grat ħafna. Li kieku ma kontx tagħmel. Li kieku ma kontx involvi ruħi f'dawn l-attivitajiet politiċi anke għal-fatt li kont isni fil-periferija tal-attività politika, x'inti jura add-on prattikament. Li ma ttik xejn, finanzjarjament żgur ma ttik xejn. Allora x'kien immotivak? Jekk finanzjarjament ma ttik xejn. Probabilment il-gost li nara n-nies jieħdu gost tipo jibbażjaw u jimtlew entużjażmu. Dik kienet ittik xi ħaġa, veru. Żgur għax dak iż-żmien il-mass meetings kienu ġifieri naħseb iż-żgħażagħ tal-lum ma jifhmux kemm kienu kbar il-mass meetings dak iż-żmien. Inti kollok letteralment nofs Malta fuq il-fosos. Ġifieri inti kienet impressjonanti. Jien dejjem kelli naqra averżjoni għal partiti politiċi, kienet ġorni kultant in-nanna, għax in-nanna kienet nazzjonalista toqtol. Toqtol. Dik tisma' l-bandi kienet u xejn. ċejta. Il-gost tiegħi kien kont nasal lura d-dar mill-iskola x'in-nanna għamlet xi 15-il sena toqgħod magħha kif konna dak iż-żmien bid-nannit joqogħdu d-dar. Kont nasal id-darek, nitfal basket fil-kxina, mmur ħdejja kienet tkun fil-kamra tas-soda tuħu n-nasa tagħha qajjema. Nan, arrestaw il-bandi. Go away, you imbecile! Vera arrestaw, kellu kilo coke, mela, għastanne, kellu kilo coke, mela. Go away, mbagħad iż-żarbuna. Mbagħad kemm ħelot mur kont tixal ir-radio biex tara li għadu titkellem bandi, għadu titkellem li għadu mekkadu. Insomma, u insomma kien toħodni daw il-mass meetings u hekk naħseb xi darba wkoll naħseb xi darba minn ma xiex karkading magħha biex nitħaqqa meta jew tal-Ewropa. Ija tal-Ewropa! Tal-Ewropa kont lajt il-belt magħha meta għadda r-referendum tal-Ewropa. Ma dejjem ħassejtni skomdu fiha l-biċċa tax-xogħol. Mhux għax neċessarjament in-nies huma per se bħala individwi biex kelli ħbieb u hekk kont nigwala magħhom, imma mbagħad qisu kif tara l-massa tan-nies u kollha qegħdin qishom jaħsbu l-istess, kienet mhux beżżani, kelli ġesta verżjoni għalija. Però jiena nemmen li ħafna nies li jmorru mass meeting imorru għall-att divertenti. Ibqa' żgur jekk tistaqsihom x'intqal fid-diskorsi ma naħsibx li jgħidu aktar minn 10 kelmiet. Żgur. Le, żgur hu. Żgur, u kienet impossibbli. One sound systems ta' kizmin kienu ta' zibel. 2/3 ta' nies kulħadd sakra mejjet. Le, kienu jmorru għax kienu parties tajbin, fiex ta'. Eżatt. Grazzi. Dik kienet. Dak, jifieri kienu jmorru għalik. Mhux għal-edi, x'imorru għal-edi għal-ron kienu jmorru daw.
Apparti il-fatt illi inti kont tewden illi n-nies taħarsu lejk u jgħidu għara dan nazzjonalist. Kien hemm riperkussjonijiet, kien hemm pereżempju opportunitajiet li ma stajx tieħu. Probabilment iva imma nippreferi li ma nkunx naf. U suspett ma. U ma nagħtix tort forsi il-min iddeċida jinnaf. Torrej. I mean, pero gbur, mux, I don't want to blow my own trumpet, imma gburi li bil-fat li irnexxili f'perjodu twil, I mean, ħadet iż-żmien tagħha. Sewa. Illi irnexxili nuri li sma' jiena qiegħed nagħmel xi ħaġa għaliex ħaqni nagħmilha mhux għax jiena laburist jew nazzjonalist. U jekk kellu xi ħadd ikellimni fuq il-fairness lili għall-inqas fir-rigward tiegħi nista' ngħid illi miegħi l-affarijiet naħseb illi kienu fair. Ejja nżommu l-affarijiet sempliċi. MCB, protezzjoni bażika. RCBO, protezzjoni avvanzata. Għax ma tinvestix f'RCBO biex titfi il-problema, u mhux id-dar kollha. Sib l-RCBOs ta' Schneider Electric għand li SS u għand hardware stores ewlenin. Minn dawn l-affarijiet kollha li għamilt radio, television, palk, x'huma l-iktar affarijiet l-iktar memorji sbieħa minn kollu? Il-palk nimissja ħafna għax m'għadniex nagħmel wisq palk. Imma nixtieq nagħmel imma l-palk jieħu l-ħin. Illum il-ġurnata naħseb sirt iktar ekonomiku fil-ħin, u allura ma naħsibx li nista' nagħmel il-palk, però dal-weekend li għadna mort nara l-ġejni. U internament bkejt biex nkun fuq il-palk. Riċentament il-television sar iktar l-spazju tiegħi. Imma meta ngħidlek hekk ħares lura lej il-miġġija tiegħek. Mill-lat tal-arti qed ngħidlek issa mhux mill-lat personali tiegħek. U tajt konsaqsik li kienu il-memorijek li meta tħares lej l-scrapbook ta' ħajtek. Tajt id-daw israħ kemm kien sabiħ dak iż-żmien. Kien hemm żmien fl-early 2002-2004, meta jina kont imur drama unit, kont studenta drama unit. U kien hemm ħafna opportunitajiet tajbin. U jina dejjem kont ngħid nixtieq nirrappreżenta lil Malta fil-futbol. Issa jien tajjeb. Imma konna parteċipajna f'xi tliet encounters minn mal-Ewropa kollha u aħna konna qisu t-tim ta' Malta, mhux qisu konna l-Maltin. U allura dik tatni l-elementi li qed nirrappreżentaw il-Malta f'encounter fejn hemm atturi minn mal-Ewropa kollha żgħażagħ mimlin enerġija. U naħseb dawk nġorrom miegħi għal dejjem, għax kienu isekettex full-time, attur full-time, b'doża qawwija ta' attivitajiet teatrali ta' kull forma. F'ambjent kompatt ħafna, u naħseb dika grat ħafna li ġrat. U l-isbaħ memorja jew hemm oħrajn? Naħseb dawk fejn jidħol it-teatru fejn tidħol l-arti. Isra ġifieri qasuma meta kont. Mhumiex reċenti. U qasli meta kont essenzjalment fuq il-palk kont qiegħed issawwar it-talenti tiegħek għax gost. Iva. Vera kienet esperjenza tajba. Hemm dawk il-momenti maġiċi. Mela, issa nixtieq ngħaddi għal high-tech. Grazzi. Fis-sens high-tech. Le. Mill-kamera. Għax issa inti sirt missier dal-aħħar. Kif inbidlet id-dinja lik? Inbidlet totalment u totalment tal-aħjar. Għalkemm kelli mistoqsijiet qabel ta' isma' kif se tkun il-biċċa u kont qed nagħmel programm ma' jazz saliba. Ftit qabel twilet Timi li huwa t-tifel il-kbir żgħir tagħna li għandu 4 snin. U kien qalli hu ritratt ta' ħajtek kif inhi illum għax mhux se tkun l-istess. U kellu raġun, u inti taf probabbilment, għax jiena qed niftakar il-midwife it-tina tarbija u bħal speċi issa fidejk, għad li t-biżannepi, bħal speċi. U minn hemm il-qudiem inti 100% responsabbli minn dik it-tarbija. U niċċelebra dak il-moment kuljum. Kont hemmhekk waqt meta weldet. Ejja. Kif kienet? Le kienet
qabel kont nisma' nies jgħidu l-isbaħ momentu meta tara tfal jitwieldu. U sakemm tgħixha, bdaj. Probabbilment qabel kienu nisbaħ momenti kienu nagħmel xi ħaġa li nħobb. Imma dawk huma momenti l-isbaħ momenti. Naħseb li huwa diffiċli tifhmu kif in-nisa li welduna kollha ddew minn dik l-esperjenza li ma tistax tifhem inti. Per jinġieli lajt xeba, per eżempju. Mhux komparabbli. Mhux komparabbli. Mhix. U ġieli. U dan suppost they're the weaker sex. They're not. Hija toughness li juru dak il-moment. Ma nafx, natura hija xi ħaġa Inkredibbli. li kienet xokkanti bl-isbaħ b'iktar mod poetiku possibbli għalija. Jiena ma nafx kieku kelli nwellet jien. Immaġina kieku darba jiena kont nemmen li l-irġiel jistgħu weldu. Ħa nispjega ruħi. Kif wasalt għal Għaliex fej konna noqogħdu kien hemm koppja li ma kinux miżżewġin u jien kont smajt il-mama tajt le dik it-tifla tar-raġel. U jiena kont mela allura l-irġiel jistgħu iweldu kont għadni iżgħar ovvjament. U mbagħad irrealizzajt li le. Li l-irġiel iġġellu lin-nisa jweldu. Ma nġelhomx iweldu. U hija fis-sens iwaslu għal dak il-punt. Id-natura ġiel in-nisa iweldu. Issa mhux it-tortana. Imma ovvjament l-ammirazzjoni għal Ekku, anke naffaxxanu meta mbagħad issa li nara pereżempju tara mara pregnant. U tajt kemm relax di pregnant. Tafx ġifieri pregnant ġifieri minn hawn pereżempju xarej oħra. Inti se tgħaddi minn mit-twelid. U jiena rajtu twelid. Kif il-Madonna qiegħda relax inti? Taf kif? Hija hekk kif joħduha biex hija parti mill-ħajja, ma nafx. Interessanti. Hemmhekk tiċċelebra l-element tal-mara. Il-mara fil-qawwa tagħha. Kif kien allura mara kellek il-baby Timi. Timi l-ewwel wieħed, il-kbir. Kif inbidlet minn dakinhar? Minn dakinhar inbidlet. Naħseb li se dak il-ħnar ma realizzajtx se jiġri fil-ħajja tiegħi. Sewwa. U minn dakinhar bdejt missjoni li ħajti kemm jista' jkun indawwara ma' tfal. Dak il-każ kellna wieħed il-ġurnata għandna ieħor u allura l-impenn jiżdied, imma dejjem bdejt ngħid isma' jiena rrid ngħix kemm jista' jkun dawn jiena kont fortunat li għext ħajja pjuttost libera sakemm kelli 38 sena. U allura naħseb ġi moment il-tarbija waslet at the right time ta' ħajti għall-inqas għax kulħadd hemm min ikollu l-mixja tal-ħajja tiegħu differenti. U allura kontinwament I make sure li għandi biżejjed ħin għalkemm il-ħin mhux biżejjed għax inutli nkun id-dar nilgħab bil-mobile, ġifieri jgħid id-dar inkun irrid nagħti ħafna milli nista' ma' tfal. Kif tqasmu l-ħin ma' tfal x'tagħmel magħhom? Fortunati jienu l-marax naħdmu b'ħinijiet flessibbli. Jiġifieri jiena nwasluhom, jew nwasluhom jiena jew niġbruhom, ġifieri kull jum għandek xi wieħed mill-vjaġġi u anke waqt dak il-vjaġġ diġà għandek esperjenza. Imma ħafna drabi hemm attivitajiet għaddejjin. Id-dar jew fuq barra jew. It-tfal jorqdu kbini, għall-inqas jorqdu fis-7, 7 u nofs jorqdu. Dak il-perjodu ta' fis-7 u nofs. Daw jorqdu kmini mela. U kmini ta' serraħ moħħok. U meta kienu babies kienu jorqdu jew? Ija kienu jorqdu. Kienu jorqdu lejl mill-ewwel? Le xorta jqumu u jiena issa nafx il-mara taqbilx miegħi, imma jiena inħossni l-responsabilità bil-lejl. Għax il-mara jekk torqod. U jiena għandi nasi ħafif u allura jekk ikun hemm xi ħadd jibki inqum u nara jekk irridux ħalib. Imma l-mara ġieli tqum. Kif kienet dik l-esperjenza ta' nuqqas tal-qata lik? Le, jiena ma tantx norqod, qabel kont norqod tard ħafna u kmini ħafna x'hemm il-perjodu nagħmel il-breakfast shows. Kont norqod 5 sigħat massimu. Illum il-ġurnata naħseb norqod 5 sigħat massimu. Min kelli xrajt sistema biex tikkalkulari kemm qed norqod. U kif sejjer?
Ma nafx, għadda tibda t-reġistrali. Għadda ma bdix t-reġistrali. Ma jekk inkwitat li mhux qed torqod biżejjed. Jgħidu li jekk ma torqodx ħafna, għajmin qed titnaqqas il-ħajja tiegħek, le? Ekku. Ġifieri minn dak il-lat li ninkwieta. Imma għandha riperkussjonijiet oħrajn speċa jiena jekk ma norqodx biżejjed IQ ta' patata. Le, jiena ġara darba qomt imbagħad qisu qatt ma kien xejn. Imma qed nirrealizza li għandi bżonn norqod iktar. Vera. Mela, għamilt dawn il-bidliet f'ħajtek. Time is 5:45, inti kwart oħra titlaq. Jintik jekk tidgħox minuta. X'għandi avveniment u. X'avveniment għandek? Issa. Għajdilna wejs mhux hawnqiet. Wieġeb għatlek, wieġeb! Kollha l-istess jagħmlu li ħarina. Mela, it-tfal. Iva. Nixtieqek, ovvjament nixtieq niskambja naqanoti u xina Missieru ukoll. Huwa topic, kien Good practice. moment li huwa diffiċli ħafna li jittestjak ħafna li jkissrek, li fil-kasjek kien hemm ħafna minni li kelli mill-personalità li kellhom bżonn jitkissru biex terġa' tibni xi ħaġa ġdida. U allura meta niltaqgħu ma' Missier ieħor ikolli l-opportunità li ninsaqsi ftit affarijiet. U għandek diġà hekk fehma ta' x'ta' tgħidilhom fuq il-ħajja? Ġieli naħsibha, jiena ġieli nimmaġinhom ikbar minn li huma, tipo teenager żgħar. U nibda nimmaġina f'moħħi dal-konverzazzjonijiet li jista' jkollna. Però fl-istess jien napprezza ħafna dal-konverzazzjonijiet li jkolli b'mod partikolari ma' Timmy għax sema għandu sena u 8 xhur. Għajminu ftit jitkellem għadu. U nibda noħlom u vera nibda ngħid nispera li jkolli xorti ngħix sa kemm nista' l-inqas biex ngawdi kemm nista' minnhom. M'hemmx suġġett partikolari li rrid nitkellem dwaru, imma nibda nimmaġina għana meta huma ftit ikbar minn hekk. Imma rrid intihom il-ħin tagħhom biex jikbru bil-mod. U x'tib ta' papa inti? Mhux ħanna ndoq il-trombetta tiegħi, imma naħseb illi intini 8 on 10. Għalfej. Għax vera onestament nipprova ndawar il-ħajja tiegħi mal-ħajja ta' tfal. Jienu l-mara ta' għax rrid inselli għal Franċeska. Ma la jikbru speċi daw il-konverzazzjoni, per esempio, ta' xorb, drogi, kif ħat affrontom taħseb? Nixtieq naffrontom daqs kieku jien ħabib tagħhom. Xi ġifieri? Illi ngħidulhom li isma' jiena skirt fil-ħajja tiegħi, just jekk ħatamel għamilha hu gost imma f'kollox għandek l-esaġerazzjonijiet u allura idealment ma tesaġerax. Għax meta esaġerajt affaċċjajt il-konsegwenzi. Di jgħalmulhom l-iskola illi jekk tittamel dik għamel dik, però għandek il-konsegwenzi. Jien għadna għasna, insomma, it-tifel tiegħi ma tantx għandu minn din il-ħajra. Għandu 17, it-tifel tiegħi, ħajala 18 daqt. Mala. U ma tantx għandu din il-ħajra, speċi kien meta kellu xi 16 kien joqgħod jgħid li l-lu kan ħanesker u hekk. Mbagħad naħseb xorab xi darba jew darbtej, baxbitu hekk, imma t-tifel tiegħi issa għandu ekwilibrju naturali, anke jekk pereżempju jkollna naqra xi ngħidu, ma jħux għalih men. Ma jħux għalih. Jiġri wara jekk imbagħad wara 5 sekondi għatlu nagħmlu waħda Mario Kart. Ija, isu ma ġara xej. Kemm sabiħ ħadi? Vera tajba. Sabiħ għax. Ma xie ekku ħafna l-opportunità li tirrifletti u li forsi li l-affarijiet li l-żbalji li għamilt inti tgħidlhom isma' l-żbalji għamilthom. Issa fedejk. Naħseb illi m'għandekx tmur bil-tonalità li isma' ara jfettillek tagħmel hekk għax kull darba li qalu li hekk mort nagħmel hekk. Kienu strict il-ġenituri tiegħek? Il-mama tiegħi kienet strict, kienet għaliex kellha influenzi, kienet il-knisja allura kienet tipo vera u b'rispett tagħha naħseb kemm il-darba żamm jitpass lura.
Però fil-moment li kelli nkun avventurus kont. Per eżempju. Jiena isni l-black sheep tal-familja li oħti rari sikret jiena ġili ħriġtu skirt fil-żożija tiegħi u ħadd gost. Fil-dar ħadd ma jpepi ma jinġili pejjibt. Soċjalment. Ġifieri kieku kelli nixxi pakketti domandi xarejta. Fil-familja tiegħek, intu fit-trobbija tiegħek kien hemm ir-reliġjożità? Iva. Fuq li ma' livell. Meta konna eżar kienet doza ikbar li jibatun il-Legion of Mary u kont immur. Naħseb kien hemm periodu fejn kien jingħati ir-Rożarju meta konna eżar ħafna. Fid-dar. Fid-dar. U li jiena kont għamilt periodu twila bati Fleur-de-Lys. Għadgon parroċċa. Hemm xi kletti knejs Fleur-de-Lys, hemm il-parrokjali, hemm tas-sorijiet. Tajjeb. Hemm tas-sorijiet hemm tnej. Meta trid nmorru dawra Immorru Fleur-de-Lys. tur ta' Fleur-de-Lys. Tur ta' Fleur-de-Lys. Tur ta' Fleur-de-Lys. Darba ma' karozza vera. U kont nimxija mid-dar sal-kinsa ta' Fleur-de-Lys kienet toħod li sija u nofs. Mhux veru. U ġifieri il-ġenituri kienu joħduk Ma kienux joħduni, kienu ħalluni liberu, imma dejjem kellek gwida ta' ismani aħna sejrin il-quddis. Ma kellek l-għażla li ma tajdux ir-Rożarju pereżempju? Isma' dan qed ngħidu snin nimmaġinar meta kelli 6-7. Di għaddi ma fimtix il-mandra ta' min. It-tifla tiegħi kollu sejra biha. U inti se tgħidulhom it-tfal fuq Alla. Jena illum il-ġurnata x-xenarju differenti għax it-tfal tagħna li nkollu jaraw il-YouTube, ġifieri jistaqsu l-mistoqsijiet. Nixtieq li nispjegalhom fuq Alla bl-aħjar mod possibbli, mhux forsi bil-mod ta' blamment li ġieli għalmu lilna. Xa tgħidulhom għana? Illi jekk tit skop spirituali, skop reliġjuż, għandek għażla. U nista' nigwidak għal dak li inti mammed bih. Issa, għaw minn ma jaqbilx li t-tfal tagħna nagħmduhom meta huma żgħar, aħna mitnihom meta huma żgħar, meta huma babies, għaw minn jgħidlek inħalli dik l-għażla għat-tifel jew għat-tifla għal aktar tard. Jiġifieri ġara darba minna dak il-commitment, nixtieq illi nuri ftit responsabilità u ngħid ismani nixtieq nigwidak biex tgħix ħajja reliġjuża. Issa jekk ħajkolli ribellioni assoluta, irrid insib l-aħjar mod biex twassal il-messaġġ. U inti x'temmen li huwa Alla? Ħanajlek. Meta kbirt bdilt il-verżjoni ta' kif inħares lejla Alla jiena. U forsi ftitilu fil-bidu semmejna li nkont inħossni waħdi, tipo jew ma kellix ħbieb. U allura qisu kelli dan is-secret friend, tru Alla li kont niklob u stajtna, ġifieri bravo għax irnexxilek twassalni għaliha. Illi kien isservi ta' soljef għalija. Naħseb il-fatt li kont niklob waħdi kien forma ta' espressjoni wkoll. U kif żviluppat ir-relazzjoni? Mbagħad date night, aktar ma kbirt u aktar ma bdejt inkun avventuruż. Illi ma rridx inkun faċċol, tipo nuża l-ispiritualità tiegħi lil Alla bħala toolbox, illi meta għandi bżonn bħal speċi isma' paċenzja u tirranġa li ġandi. U allura meta kbirt ħassejtni li ma nistax inkun faċċol. Illi jekk kan nagħmel il-ħażin, ma qtilt il-ħadd laqas. Imma kien ikoll il-guilt trip għal fatt li jisma' inqas meta supposti ma għamilx hekk. Ġieli relazzjoni ħassejtek m'intix denju tagħha. Iktar milli minix denju, il-fatt li jiena kelli di relazzjoni malla, għandi relazzjoni, forsi inqas intensa llum il-ġurnata.
rrid inkun denju ta' dak li nemmen fih. Ma nafx jekk spjegajniex tajjeb il-xulxin. Le, jekk temmen li huwa Alla u l-appoġġew ta' dak kollu li hu tajjeb. Xinaqa insecurity ħataqbdek hu. Għandi ħafna mistoqsijiet fuq kif il-Maltin ħarsu lejn Alla. I mean, aħna artistiċi ħafna f'dak li bil-mod ta' kif nippreparaw il-ċeremonji tagħna, ċeremonjali ħafna Mediterrani, ħafna għadnihom mill-Taljani, mill-Isqallin u mill-Ispanjoli. Jiġifieri hemmhekk vera nkun irid noqgħod attent li qed vera qed nagħmel xi ħaġa għal ruħi jew għalija, iktar milli għall att ċeremonjali u teatrali tal-biċċa. Ma mhux tajbin ir-ritwali? Tajbin, imma jien jekk immur festa. U nara vara, mhux neċessarjament qed tgħin inkun persuna aħjar, hija ċeremonjali. Naħseb hemm iktar il-vara dan l-element ta' ejja niċċelebraw flimkien bħala komunità, mhux neċessarjament id-divinità tagħna, imma kemm tajba l-birra. Issa il-Kattoliċi għandhom ħafna minna di, jiġifieri meta tħares lejn territorji bħall-Irlanda huma ċelebrattivi ħafna. Italjani ċelebrattivi ħafna. Ġifieri hemm dan il-bilanċ ta' sagru profan illi anke jekk tmur il-Vatikan taraħ, ġifieri ġieli mort imma il-Vatikan. Ġifieri jiena r-ritwal nemmen ħafna fih. Għandi ritwali fil-ħajja u pereżempju meta żewweġ il-ħabib tiegħi il-legess u kont wieħed naħseb xut kont. U kont qiegħed bil-wifqa ma' ġembu u qed nara pereżempju l-mara tiegħu dieħla dak ir-ritwal li quddiem il-komunità ġewwa tempju li huwa d-dar tal-Alla. Dan ir-raġel li tħares lejn din il-mara li issa ġejja għandu mingħand Missiera. Il-saċerdot li huwa rappreżentattiv tal-ispirtu li qed iqaddes dan kollu huwa simbolikament b'saħħtu ħafna. U naħseb li aħna bħala bnedmin daw ir-ritwali jagħmlulna ħafna ġid. Però ma jfissirx li ma nibbanalizzawhom ukoll. Sakemm il-darba jkun jibqgħu simboliċi b'dan il-mod li qed iġeluk tifhem iktar il-kobor ta' dil-biċċa xogħol ta' żwieġ pereżempju ta' mara ġejja u ħassir ta' xi ħadd ieħor taħt il-barka tal-Alla. U ma sbieħ. Isma' qabel ma nħallik fuq il-futur ta' Malta, tad-dinja, tfal tiegħek għandek sibijiet? Malta naħseb illi qed issir iktar futuristika. Iktar. Bliema mod. Naħseb, ħanajdlek di, smajt mirmilux podcast ieħor, skużani. Smajt taħdita oħra, li kienet jippreżenta xi ħadd li kien hawn u smajt il-podcast miegħu u ħadd gost ħafna nismakom Mark Lawrence. U beda jagħmel mistoqsija vera tajba. Għaxu beda jgħid, iktar mill-mistoqsija beda jgħid stat ta' fatt, qed ngħixu fl-aħjar żmien li nistgħu ngħixu. U minkejja kollox nemmina ħafna jiena naqbel magħha ħafna. Jiġifieri nispera li ma nsirux Dubajjani wisq, minkejja li Dubaj sabiħ, jiena ġieli mort u bħalissa qed naqra ħafna dwar x'inhu jiġri. Imma bħala komditajiet u bħala livell ta' ħajja għaw Malta naħseb li għandna livell ta' ħajja soddisfaċenti ħafna. Jiġifieri jekk dal-livell ikompli jola b'mod li huwa kontrollat, naħseb li t-tfal tagħna għadha se jimxu f'Malta sabiħa ħafna. Forsi sabiħa ħafna mhix il-kelma li xtaqt nuża, ma ġinix kelma oħra. Malta li għandha ma nafx tista' tgħid kwalità ta' ħajja aħjar. Eżatt. M'inhiex ċert jekk naqbilx miegħek interament, ma jimpurtax. U fuq din nota, Ron, grazzi ħafna. Bon,
Gary. Gary. Għajt, narakom id-darba li mis, grazzi Ron. Grazzi John, bravo. Cheers, brother. Bravo. Thank you. Mela, tlaqna.